Os bois aderem de novo. Mas se não seguir, foi esfato ao fé. Mela, tlaqna. Merba l-episodju iħor tal-podcast, il-lum fl-studio miħaj għandi l-Father Martin Cilia li huwa parti mis-soċjeta missjonarja ta' San Paul, ġi rakkomandat minn ħafna nies. Rib tiegħi bħala bniedem li ilu għal żmien u għadu qed ifittex kif jista' jikkontribwixxi għal soċjetà aħjar. Fuq ħwejjeġ reliġjużi forsi jienu Martin ma naqblux fuq ħafna affarijiet, minkejja dan jibqa' l-fatt li inħoss li Father Martin huwa xorta ta' eżempju li dan il-podcast jixtieq jara iktar minnu fis-soċjetà. Għal daqstant, dak kien ir-raġuni għalfej di kienet ir-raġuni għalfej il-Father Martin stidinni hawnhekk magħna. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma il-Maypole, grazzi lil Derek Meats, Free Hour, grazzi lil Stretta Beer, Kutriko, Hire lil Garmin, E-Cab, State of CBD, Shoulder Compliance, kif ukoll lill-Agenda. Infakrukom li bħalissa fuq il-Patreon hemm kontenut esklusiv għall-patruni li jġib l-isem ta' tiflin li huwa serje ta' taħdidiet li jippruvaw spexna jfittxu jew jiskrutinizzaw idejat li huma ftit komplessi bħalissa dejn b'tiflil tal-situazzjoni tal-konflitt tal-Ukraina. patreon.com/ġomma li jekk tixtiequ tkunu part minn din il-komunità uħut minn daw n-nies. Bħalmat li kaħna ukoll għandna komunità hawnhekk. Dawn huma parti minn nara kristinship bażjan barra. Segwuna fuq Facebook, Instagram, TikTok, etc. Din ix-xandira qed tiġi mxandra wkoll bħalissa fuq il-Lovin Malta. Merba fostna. Grazie. Father Martin Cilia. Kif se nindirizzak? Father Martin, Father Cilia? Kif joġbok? Sejjat li Martin, mhux problema. Issa sejħlek Martin. Mela, mhux problema. Tajjeb inħoss li sirna ħbib mal-ewwel. Mela, Father Martin, bħal ma sħaqt fl-introduzzjoni spiex ta' ħafna nies qalu li għandek inti bniedem attiv ħafna li spiex ta' evidenza ta' dan huwa x-xogħol li għamilt fl-oratorju ta' Birkirkara li inti u uħud qrib tiegħek tawħ bixra ġdida u tawħ ħajja ġdida u anka bdejna tkellmu fuq volumi li kienu pjuttost impressjonanti meta bdejt tispjegali. Però ħalli bda mistoqsija naqra iktar wiesa. Għalfejn tagħmel l-affarijiet li tagħmel inti? X'i motivhom? Ovvja l-ħajja tiegħi jiena meta kont żgħir biex ngħidlek, għax kważi kelli 18-il sena, jiena dħalt fil-ħajja missjonarja ta' San Paul. Illum ninduna kemm kont qed niżgħir għax kont vera żgħir. U proprju x'ħassejt sejħa biex nagħti ħajti għal Alla u għall-oħrajn u din is-sejħa kienet dejjem sejħa fil-ħajja missjonarja. Ġifieri jiena l-iskop li dħalt fil-ħajja missjonarja ta' San Paul kienet propju għax jiena għext esperjenza li xtaqt li dak li l-mulej tal-ili jien nista' ngħaddih lil-oħrajn. Issa, ħafna drabi din l-esperjenza fl-esperjenza tiegħi kemm jiena dort ħafna missjonijiet differenti allura, imma ħafna mill-esperjenza ta' 20 sena kemm inni qassis dejjem għexta f'Malta prattikament. Ġifieri għalkemm kelli snin li kont postijiet oħra, imma din l-esperjenza għexta f'Malta u għext sena għawdex ukoll għamilt li għu sena tiegħi qassis għawdex. Imma proprju biex tilħaq il-ħadd ieħor, ġifieri x-xewqa tiegħi kienet dejjem li dak li esperjenza jtiena il-ħajja nisranija mod differenti, ġifiri daqxejn, jiena xtaq dejjem naddijar il-ħadd ieħor. U dik hija nħossa li l-missjoni tiegħi bħala persuna li s-saċerdozju joffrili ħafna nies li niltaqa' ma' ħafna nies. U ħafna drabi niltaqa' ma' nies f'mumenti vera sbieħ tal-ħajja tagħhom, hija privileġġ li tkun f'mumenti ta' mammudijiet, ta' żwiġijiet, ta' ħafna koppji li qed tgħinhom, imma jien niltaqa' wkoll ma' ħafna nies kif jiltaqgħu ħafna wkoll li hija dejjem mitbatija. U forsi hemmhekk l-iktar li jfittxuna, koppji li tfarkilhom iż-żwieġ, nies li daħlilhom il-mart, u f'dawn il-mumenti huma l-iktar mumenti li n-nies jibdew isaqsu fuq l-eżistenza, fuq Alla, fuq il-mewt, fuq dawn il-momenti ma' mumenti fejn il-bniedem ikunx ikunu jemmen x'jemmen. Ħajħoss din il-fragilità.
u l-answers li kellu fl-antik ħafna drabi ma jagħtux risposta lill-mistoqsijiet il-ġodda li jitwildu. U jien hemm li hemmhekk u għall-mument privileġġjat meta ħalluna li ngħixu inkunu preżenti mhux biex nagħtu answers tax ħafna drabi quddiem sitwazzjonijiet serji mhijiex kustjoni li wieħed għandu r-risposti, imma hija kustjoni li bniedem ikun ma' persuna oħra fit-tbatija. U jiena naħseb dik għall-inqas jiena nħoss li ħajti hija worth it li tagħtiha proprju mħabba dan. L-ewwel sħaqt li inti xtaqt tagħti lura dak li l-mulej tagħlilek jew forsi xtaqt li tqarrab nies lejk biex dak li inti benefikajt minnu minħabba relazzjoni tiegħek mal-mulej tgħaddih il-ħadd ieħor. Tispjega li naqra l-mulej x'tak. Kollox, kull ma jien u kull ma għandi, ġifieri jien nħossli fil-ħajja tiegħi forsi waħda mill-missjonijiet li ħassejt ħafna f'Malta hija li ħafna nies għandhom impressjoni ħażina ħafna ta' Alla, tal-Knisja. F'Malta l-esperjenza ta' ħafna persuni għall-inqas ħanieħu jien fi żmieni meta kont għadni iżgħar. L-esperjenza tiegħi kienet ħafna ta' knisja iktar istituzzjonalizzata ta' Alla ta' bil-fors li jbatuk id-dutrina meta tkun żgħir li inti qisu bil-fors tagħti jien naf tieħu s-sagramenti tagħmel proċett, tagħmel griżma qabel kien tiżewweġ fil-knisja bil-fors. Dik l-esperjenza ħafna drabi għal-inqas mill-esperjenza tiegħi għax minix ġej minn familja reliġjuża jiena li l-ħin kollu qegħdin ġol knisja jarmaw l-istatwi jew hekk minix ġej minn dik it-tip ta' esperjenza. Allora lili tatni vantaġġ la kont ġo skola ta' knisja jiena eżempju, ġifieri ma kont ġej minn dan l-ambjent, ġifieri, imma lili tatni vantaġġ ħafna li jiena nista' ngħin il-ħaddieħor jew qed infittex jiena, ma ngħin il-ħaddieħor esperjenza. Isu bil-linkin, ħossu isu bini, li titħol ġo fiħu, tejt il-Marija kemma u imbarazzu, kemma u affarijiet, kemmu wikraħ, mbagħad jiġi artist, jiġi designer. Lejlek xinu wikraħ dan, jekk innatfuh, inqaxlu l-ħitan, nirranġaw, dan huwa teżur. Biex nifhem naqra l-analoġija, il-bini li qed titħol fih hija l-assistenza, hija l-ħajja. Ukoll, naħseb tibda minn hemmhekk. Eżatt, eżatt. Jien hemm li ħafna persuni id-dinja ta' madwarna tgħidilna ħafna kif tgħix, kif tilbes, kif tiekol, kif għandek iġib ruħek. Aħna naħsbu li m'aħniex influenzati, imma aħna influenzati ħafna. Ġifieri sempliċement mur f'kulturi oħra u tinduna kif il-behavior ta' ħafna nies hija differenti. Imma hemm xi ħaġa li l-bniedem nemmen jiena li għandu bżonn li hija għalfejn qed ngħix. Jiena nista' l-bniedem ngħidu ħafna xi jagħmel imma l-għalfejn il-meaning, it-telos għal-ħajja. U jiena naħseb il-fidi vera hemmhekk trid tidħol, u għalhekk hemm differenza bejn reliġjon u istituzzjoni reliġjuża. Li mhux ħażina, imma tista' tieħel fiha. U esperjenza ta' vjaġġ li wieħed jiskopri daqsxejn il-fidi. Meta tiskopri l-fidi, l-ewwel tiskopri mhux lill-Alla, imma lilek innifsek. Għax aħna il-mistoqsijiet prinċipali tal-ħajja eżistenzjali jiġu għax aħna neżistu, għax aħna naħsbu, għax aħna maħniex, aħna kapaċi nagħmlu mistoqsijiet fuq il-ħajja għalfejn qed ngħix, għalfejn il-mewt, għalfejn. U dawk jgħinuna ħafna biex jiena jkolli skop għalfejn qed ngħix. U mela inti qed tippont għall-fatt li l-mulej lilek tak skop għal xi tgħix u jkolli raġun jekk nisħaq li r-raġuni għalfejn Father Martin jiex huwa għal-mulej? U għall-oħrajn. U għal-rieda tal-mulej? U għall-oħrajn u koll, ġifri jahna. Ma li tgħix għall-oħrajn u koll ir-rieda tal-la? U l-ħaġa hija nemmen li aħna bħala bnedmin moħluqin għar-relazzjonijiet. Ġifri jekk hemm xi ħaġa, l-bniedem Thomas Merton għandu ktieb sħiħ No Man is an Island, li aħna il-ferħ vera tal-bniedem, jien nemmen li anke bioloġikament aħna maħluqin għal persuna oħra. Ġifri allura ħanuħu minn ħajti, fil-iktar momenti f'ħajti li jiena kelli sodisfazzjon kont fil-paċi kont ferħan hija meta jiena kont f'relazzjonijiet intimi ta' relazzjonijiet ta' ġifieri, relazzjonijiet għandhom ħafna spektrum,
Fim relazzjonijiet familjari, għal relazzjonijiet intimi ma' persuni f'relazzjoni intima ta' mħabba, għal relazzjonijiet ma' persuni li qedtgħinhom ma tafhomx minn Adam imma mort għamilt esperjenza ta' missjoni u qedtgħinhom qed ninduna qed inbiddilhom l-istil ta' ħajjithom, qed nirranġawlhom id-dar. Ir-relazzjonijiet f'komunità ta' nies, jiġifieri jiena nemmen li huma relazzjonijiet l-iktar punt li jagħmluna ferħanin u l-iktar punt li jweġġawna. Bħal familja, l-familja l-iktar punt li l-inna it-tina l-ambjent tal-ħajja, imma tista tkun l-iktar punt sor li l-ilek weċċak. U għawek naħseb u l-ofol naħseb ta' t-taħdida ta'na speċta, peress li agnostiku u inti kredenti, pero fl-istess ħin għanna l-istess twemmin speċna anka li biologikament, aħna intrinsikament, mamulin biex ikolna relazzjonijiet tajbin, nafu nażlu bej tajjeb u l-ħażin, imma mbagħad hemm influenzi bioloġiċi oħrajn u soċjali oħrajn li influenzaw il-mod kif inġibu ruħna. Biex ta' għalfejn inti tagħżel li speċta huwa mhux diffikultus għalija, imma nixtieq nifhem naqra iktar. Għalfejn inti tagħżel li l-qafas Kristjan li jista' jtik il-mod preskrittiv biex inti tgħix ħajja li hija kongruenti ma' dak li l-bniedem huwa? Eħax, il-qafas Kristjan għall-inqas għalija ipoġġi l-bniedem bħala ċentru. Jiġifieri iċ-ċentru tal-Kristjanità hija l-bniedem, tantu hekk li anke l-Vanġelu stess li għalina huwa fis-sens inti jekk nieħdu l-ittra San Ġwann eżempju jgħid, jekk alla ħabna daqshekk l-ewwel jgħid kemm ħabna alla. Inti timmaġina b'mod loġiku li jgħidlek mela jekk alla ħabbek daqshekk, mela inti ħobbu lura. Imma l-iskrittura ma tgħidx hekk, San Ġwann jgħid, jekk alla ħabna daqshekk, mela aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin, għax hekk inħobbu lil xulxin issir it-triq prinċipali li wieħed jara fil-alla. Flim parti tal-Bibja hija. Hija l-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Meta jitkellem San Ġwann fuq il-mod kif in-nisrani għandu jgħix, jitkellem li alla ħabna imma biex aħna nħobbu lil xulxin u jekk ngħaddu minn dik it-triq. Hemmhekk verament inħobbu lill-Alla, allura iċ-ċentru tal-Kristjaneżmu vera, għax il-Kristjaneżmu għandu ħafna faċċi, għax huwa reliġjon antika 2000 sena, eċetera, għalhekk qed jiena dak li jgħid Kierkegaard li ħafna drabi rridu nżarmawlu il-ħafna bħal pittura, meta jirrestawraw pittura, l-ewwel min jirrestawra l-pittura irid jibda jneħħi layers u layers u layers sakemm imur fl-oriġinali. U jien nemmen li din tgħod għall-immaġni ta' Alla li dispjaċut jiena inħoss li l-evangelizzazzjoni anke f'Malta hija li ħafna persuni ltaqa' magħhom jiena għandhom immaġni żbaljata ta' Alla, allura jbatu ħafna. Alla li jikkundanna, Alla li immaġni żbaljata ta' Alla. Immaġni ta' Alla li huwa projection umana. Ġifieri. It-twemm tiegħi hija u ovvjament qed ngħidha b'kull rispett sewwa. Li Alla minnu nnifsu huwa projection intera tal-bniedem. Però forse naqdu dik id-digressjoni iktar tard. Il-fatt li in-nies jikkonkludu li dan huwa Alla li jikkundanna pereżempju. Min xiex ninfurmata, għax jien mill-ftit li naf fil-Bibja hemm dak l-element li Alla jgħaddi ġudizzju fuq wieħed kif iġib ruħu f'ħajtu. U jien ma naħsibx li hija interament xi ħaġa ħażina li jkun hemm xi xorta ta' miżin morali se jekkux Alla jekkux kodiċi ta' valuri li l-koll se naqblu fuqha li tispjegalna ċertu atteġġiment tajjeb u ċertu atteġġiment ħażin. Inti ssib oġġezzjoni bl-idea ta' Alla li jikkundanna l-ħażen? Le, assolutament le, ġifieri l-ħażen. Ħanibdew minn hawnhekk, hemm differenza kbira, aħna l-bnedmin kollha nħossu din l-element ta' xi ħaġa ikbar minnha, ġifieri fid-dinja kollha, fil-kulturi kollha, f'kull sitwazzjoni, speċjalment li aħna maħluqa, li aħna kreaturi, li aħna hija realtà li ssiba kullimkien, issiba fid-DNA magħna, imma din toħloq ukoll il-fantażmi li noħolqu aħna. Aħna nistgħu noħolqu fantażmi, x'aħna nistgħu
ħafna drabi namlu projections aħna. Eżempju, mellek kallu missiri, easy li namlu projection ta' missiri. Mellek missiri li li kien jatini reward and punishment. Mela jina naqbad din il-realta u nitfaxħa fuq realta iktar kbira. Fil-filosofija nitkelmu ħafna fuq din il-realta. Ġifiri, imma jina xħin ninduna l-kristjanizmu li għalija u skoperta. U għal-kem jina inninejx ta' il-ħajja religjuża għal 30 sena pratikament da xejn iktar, imma jien inħossni li kull darba niskopri xi ħaġa oħra u ninduna li forsi dak li jemmin fih tabħalek innifsek. Ġifieri il-bniedem li qed jimmatura dejjem jiskopri biċċ oħra mill-ħajja tiegħu. Ġifieri m'hemm l-ebda moment li għandna x'aħna nikbru. U għax aħna l-perception li għandna illum tal-affarijiet bin-knowledge li għandna dabħal our decisions are as good as our knowledge. F'hekk in-knowledge jinbidel, id-deċiżjoni li nkun għamilt jiena forsi kienet żbaljata, ma meta għamilt id-deċiżjoni bin-knowledge li kelli, u jinħoss li l-istess fuq Alla, fuq ir-realtà spiritwali, jiġifieri fuq il-meaning għalfejn ngħix. U jiġifieri hawnhekk qed nitħadd ukoll din idea li hemm evoluzzjoni f'dak li jiena nifhem dwar Alla. Għandi dell-ipotesi jew dit-teorija li hija wkoll riflessa fil-mod kif miktuba l-Bibja. Jiġifieri, l-Alla tal-Antik Testament huwa ħafna iktar, jgħaddi ħafna iktar ġudizzju, huwa ħafna iktar innaf Deuteronomija spiex ta' lill-Lut jgħidilhom jagħmlu affarijiet kemm xejn ħoroġ lill-edewwa tagħhom li mbagħad qisu fit-Testament il-ġdid anke minħabba li jiena nemmen li il-mentalità tal-Lut evolviet ukoll u dik biex ta' issawret tal-immod li l-Lut bdew jifmu li jisma' il-vjolenza mhux ħaġa tajba li tirritorna bil-vjolenza imma taħfer. U allura issa għandna dan il-mudell ġdid li huwa Ġesu Kristu li madux biex ta' eħeġġeġ lill-bnedmin biex jaġġru bl-istess mod kif kien l-Alla tal-Antik Testament. Tixna din l-evoluzzjoni ta' Alla hija wkoll riflessjoni tal-mentalità tal-bniedem kif tevolvi, kif evolviet. Ħan nibdew mill-ewwel punt, ħafna drabi il-misconception kbir fuq il-Bibja, ġifieri ħafna nies li huma fundamentalisti jgħidu l-Bibja l-kelma tal-Alla. Il-Kristjanità ma temmix li l-Bibja l-kelma tal-Alla, l-Bibja tikkontjeni l-kelma tal-Alla, li tagħmel differenza kbira. Ġifieri, l-kelma tal-Alla Alla ma tkellimx bil-qabad ktieb batunna u għalli n-nas ma daw l-instructions imxu fuqhom. Ma mhijiex hekk Alla. Qed tifhem? L-Iżlam jemmen hekk. Għalhekk għandu problema kbira fuq il-Kuran, għax jemmen li l-Kuran ma m'għandekx l-aċċess li tistudjah, imma dak huwa xaħa Alla qabad il-Kuran, taħ il-Maomettu, u l-bniedem dik il-kelma irid jgħixha bħala kelma tal-Alla. Interament preskrittiv. Eżatt, għalina le, aħna l-Bibja nemmnu li Alla ma tkellimx, Alla tkellem fl-esperjenza umana, Alla tkellem fil-kreazzjoni, l-ħala, Alla tkellem fil-bniedem, fil-misoqsijiet tal-bniedem, fatt mhux Alla kiteb il-Bibja, huwa l-bniedem li kiteb il-Bibja. Allura li tiħamel l-iskritu u kiteb il-Bibja għax l-esperienza ta' Alla hija esperienza vissuta, mux idejat. Tfri jekk Alla meċa ma' poplu, l-poplu għet jamel miċa lejn il-ħelsien. Se fina nkattem, tanti impressionawni. Fri jekk taqbat il-temi tal-iskrittura u ma' temi li huma tant importanti fil-ħajja tal-kull bniedem. Ġifiri, il-bniedem li huwa kreatura li tkun fil-paċi ma' natura ta' madwaru. Mela għandek il-ġenesi għalla kif ħalaq il-bniedem. Il-bniedem li jinsab f-situazzjoni ta' skjaf fl-Eġittu u għalla irrit l-dan il-bniedem jatiħ il-liberta, ġifiri irrit joħorġu mill-skjavitu, mux ħajiex ħajtu kolla skjaf, imma jisib art fejn jista jiex u jisib l-identità tiegħu li għaxa ħaġa tema tibqa għaddejja tul iż-żmien. Il-bniedem li jizbalja u jagħmel iżbalji kontra dak stess li għalla mexa miegħu jew li jagħmel lu stess, il-bniedem li jifri li jrid joħroġ mill-skjavitu għax hemm xi ħadd li qed jagħmlu skjaf. Imbagħad isir hu li jaħqar il-ħadd ieħor, u l-iskrittura minn li jkoll isma' ftakar x'alla għamel miegħek. Jekk inti kont barrani, x'int tara l-barrani taqrux, jekk inti kont bil-ġuħ, x'int tara bnej bil-ġuħ tixa x'ikol. Ċiri, l-iskrittura toħodna f'mixja. Issa li għamlet il-Bibja hija li qabdet din il-mixja. U xi ħadd u ħafna nies għax hija ġabara fi storja.
Imma meta jien nixbol l-istoria dik miex l-esperjenza, ċifri jekk jien għandi ritratt tal-familja tiegħek jew tal-mara tiegħek jew tas-sitwazzjoni tiegħek, ir-ritratt qed jurini esperjenza, imma miegħux l-esperjenza. Jiddependi mill-lima angolo ħattu mill-lima żmien. Allura l-iskrittura dal-ktib li ħadd għand żmien biex jinkiteb, għandek fih kodba li huma poezija, kodba li huma tal-liġi, kodba li huma storiċi, kodba. Ġifieri inti għandek il-bniedem li fl-awareness tiegħu għalhekk wieħed ma jistax jaqbad biċċa mill-Bibja jiftaħha. U jgħid il-kelma tagħha mela ħanejxu iktar. Tifhem għax hemm biċċiet fil-Bibja li huma skandalużi, aqbad it-tfal tagħhom u sabbathom kollha mal-ħitan tal-belt. Ġifieri x'inti smaħħa, ġifieri jekk tgħid il-kelma tal-mulej u n-nies fil-Knisja jgħidulek irroddu ħajjel l-alla. Però l-fatt li xi ħadd kitiba u dak dik l-ordni jattribwixxiha lill-alla. Xa inti dik, kif tirrikonċilja? X'tagħmel minnha dik l-affari, speċi tajt li dik mhux veritiera? Le mhux veritiera, ġifieri qed noħodlok waħda mill-iktar kliem fil-Bibja li hija qawwija sewwa. Ġifieri lo hawnhekk hemm kuntest meta nitkellmu dan 2500 sena ilu meta l-Edewwa meta kien jitluġwa belt, kienu jeqirdu lill-Edewwa biex l-Edewwa ma jkollhomx aċċess li jerġgħu jidħlu, ġifieri kien hemm awareness partikulari. Imma llum l-iskrittura naqrawha u nistudjawha, ġifieri fil-kuntest storiku tagħha u fil-mixja taż-żmien. Ġifieri jekk inti għandek awtur li beda jikteb, jif jekk jiena noħu l-Oliver Friġieri. U ħanibda nistudja l-Oliver Friġieri, wieħed mill-iktar awturi f'Malta, altru l-ewwel kitba li kiteb Oliver Friġieri għadu ħireġ università. U altru Oliver Friġieri, il-professur li għamel iż-żmien kollu jgħallem li marat li qed jitkellem fuq sitwazzjonijiet mill-lenti u perspettiva differenti, ġifieri huwa l-istess awtur, imma li jissa l-ħsieb tiegħu qed jimmatura. L-iskrittura għandna mixja ta' awareness, ta' umanità li qed timmatura fl-awareness tagħha ta' din l-esperjenza ta' Alla. Jilli qed jiġobni ħafna dwar li qed tgħid li sissa għadna ma dħalna fuq xej metafiziku. Inti qed titħaddet fuq Alla. Bħala ideal forsi li jista jiffaċilita eżistenza li fija inqas sofferenza, li fija iktar ġustizzja, li huma taħdiet differenti milli kont nisma' meta kont immur mill-Knisja. Speċa fis-sens issa dajlu ħafna ġieli affarijiet jaf inbidlu ma nafx. Imma l-mod kif qed titħadda dwar u inti huwa kongruenti ħafna ma' kif naħsibha jien dwar id-dinja, ġifieri jien naħseb li hemm għadta valuri u dawl għadta valuri naħseb il-reliġjon Nisranija għamlet impenn sħiħ biex tippreservhom tul iż-żminijiet. Ovvjament l-istituzzjoni li hija l-Knisja tul iż-żminijiet għamlet ħafna żbalji bħal ma nafu, imma biex immorru lura għal dak li kont qed tgħid inti tal-pittura li bil-mod inti tneżżaħha mis-saffi l-oħrajn biex tara vera x'inhi, naħseb fil-qafas ta' kollox qed nitkellmu fuq kodiċi ta' valuri. Issa mbagħad naħseb il-biċċa l-oħra tal-ħsieb jew kif jevolvi dan il-ħsieb. Naħseb irdu nitfgħu wkoll fil-kuntest storiku tas-seklu 18 forsi meta kellna żminijiet tat-tidwil fejn għatta ħassieba ikkonkludew li isma daw l-idejat, daw il-prinċipji ġudeo-kristjani huma idejat tajbin ħafna. Anka per eżempju inti kont qed titkellem fuq l-iskjavitu u l-ħelsim l-iskjavitu, I mean ir-rivoluzzjoni Franċiża fil-qafas saħħa dak għandha spiex ta' fl-aħħar mill-aħħar. U qalu isma' ejja niddivorzjaw ruħna mill-parti superstizzjuża metafiżika, sejħela li trid. Inżommu niddistillaw minna nasru minna dawn il-valuri u issa l-autorità morali nadduha minn Alla u nagħtuha lill-bnedmin li issa huma jistgħu permezz tar-razzjonalità, tal-loġika, tal-empiriżmu u tal-fatt li preservajna u anke huma ġifieri hija konsegwenza tal-fatt li preservajna daw il-ħsibijiet li għamilna eluf ta' snin niddistillawhom biex sa fl-aħħar narfuhom bħala l-aqwa ħsibijiet biex soċjetà tiffjorixxi. U minn hemmhekk l-awtorità għaddiet minn Alla għal-bniedem. U emmek naħseb li jena u inti jisu maħniex
maħniċ kongruenti fil-ħsieb tagħna, għalkemm ovvjament bl-umanizmu insib ħafna problemi wkoll fl-aħħar mill-aħħar. Ma jien naħseb iċ-ċentru ta' kull spiritualità irid ikun il-bniedem, fil-ewwel misteru li jiena rrid niskopri huwa jien. Il-bniedem iktar ma ħajkber, jien ġej daqsxejn minn dinja ta' psikoloġija. Issa fil-psikoloġija ħafna drabi iċ-ċentru huwa l-bniedem, jien u l-mistoqsijiet li hemm miegħi, l-iżvilupp tiegħi, il-familja tiegħi. Jien għalfej ġejt f'dan il-pajjiż, għalfej qiegħed ngħix f'dan il-mument, tikun qiegħed pajjiż ieħor, qed inkellmek lingu oħra jiena mhux hekk. Ġifieri aħna naħseb anke jien din inħoss, ġifieri lill-bniedem huwa ċentru ta' kull tip ta' fidi, jekk iridu nimxu b'mixja ta' spiritualità, dak li huwa iktar minn dak li huwa l-ġisem, jiġifieri kull persuna għandha dak li huwa l-ġisem tagħna. Ma mbagħad aħna għandna l-karattru tagħna, għandna l-kultura tagħna, imma hemm misteru li jiena rrid niskoprih li huwa jien. Issa hemmhekk tidħol l-esperjenza li dan il-jien ma nistax niskoprih biss fil-fatt għalhekk hija kbira l-fidi tagħna, għax il-fidi tagħna differenti minn kull reliġjon oħra tpoġġi sa temmen jew ma temminx. Persuna Ġesu Kristu li ġie fid-dinja li jgħix bħalna li għadda minn esperjenza li anke jekk ma temminx li huwa li bent Alla, ħanħallu dik barra. Imma hemm esperjenza aħna għandna persuna storika Ġesu Kristu, ġifieri dik hija xi ħaġa ħadd ma jista' jmerija. Ġifieri inti għandek persuna u l-Knisja tandamet ġifieri l-imparti ma nistgħux immeru li Ġesu Kristu għex b'mod storiku ġo spazju ġo żmien huwa l-iktar bniedem fl-antikità li għandna dejta fuq, ġifieri għandna iktar dejta minn Neruni, għandna iktar dejta minn Alexander the Great, għandna iktar fuq Ġesu Kristu bħala persuna reali li ovvja li meta għexet iż-żmien ta' ħajjita ma kienx importanti ħafna, ma kienx imperatur, ma kienx kien qed tifhem, imma li dan il-persuna qiegħed jipproklama lil Alla. Mal-ewwel f'kuntest li qed jikkontesta r-reliġjon ta' madwaru. Ġifieri Ġesu Kristu minn natura tiegħu kull min jimxi wara Ġesu Kristu għandek persuna li l-għonet kien lajk ma kienx qassis. Fi żmien li biex titkellem fuq Alla titkun qassis jew rabbi, Ġesu Kristu ma kienx ta' it-tnejn. Għax rabbi ri tkun miż-żewġ, Ġesu Kristu ma kienx miż-żewġ, u ma kienx qassis għax biex tkun qassis ludi titkun ġej minn familja ta' Aaron. It-tieni ħaġa Ġesu Kristu hija jħabbar Vanġelu li n-nies werriċhom minn flok daw ir-regoli u istituzzjonijiet. Ġesu Kristu jgħid isma' ħarsu lejn is-siġar. Qed taraħ kif hawn mis-seasons fil-ħajta, hemm mis-seasons ukoll. Ħarsu lejn iż-żerrija, ħareġ jiżra il-ħażen. Wieħed ħareġ jiżra il-qamħ, u mbagħad ġie l-għadu tiegħu u għamillu s-sikrana. X'tagħmel? Inneħħuh il-ħażen qalu mmorru nneħħuh, jidhom li ħallhom jikbru flimkien. U fl-aħħar ħajkun hemm. Ġifieri jekk jiena taffaxxinani ftit snin ilu tajt kors fuq Ġesu Kristu. Imma mhux mill-lenti, fma tlaqniex li Ġesu Kristu għal ibent Alla li qam il-mewt, ma tlaqniex minn hemm. Sewa, fuq Ġesu Kristu, il-psikoloġija ta' dar-raġel, il-mod kif għex, il-mod kif pritka, il-mod kif kellu reżistenza kbira lejn ir-reliġjon, eżempju ħafna nies ma jirrealizzawx li fil-Vanġeli kollha ferva Vanġeli, Ġesu Kristu qatt ma offra sagrifiċċju ġo tempju. Dik bi protesta, ġifieri da' Jesu għandek Kattoliku li qatt ma mar qudiss, ġifieri mar ġo tempju ma offriċ sagrifiċċju. Ġesu Kristu kien ħafna anka il-kuntest kbir li għanna tal-mulej li iktar kritika lill-Farizej u n-nies li kienu reliġjużi milli mara medimba li qabduha fid-dnub ġabuha quddiem kulħadd bil-ġebel biex ħaġġara u l-mulej jgħidilha isma' ħadd ma tkun dan. Ġifieri dan huma s-sorpriżi kbar qed tifhem li nsibu x'kien naqbdu lil Ġesu Kristu bħala bniedem li qed jgħallem fuq Alla bħala teacher. U d-nies ta' żmienu, r-reliġjon ta' żmienu mdawra ma' tempju, mdawra ma' sagrifiċċju, mdawra ma' dak kollu li hu reliġjuż, li Ġesu Kristu dejjem hemm kuntest li qiegħed jiċċellinġja din il-ħaġa, qed jgħid iktar importanti, ġifieri qiegħed jina l-eżempju tas-Samaritan it-tajjeb, ġifieri il-qassis li kien nieżel jara rażel ħaxeba f'nofs it-triq u jibqa' dej. Ħalli saqlek il-majkna aktar viċin, tajbek? Tajb. Rrid nistaqsik imma allura jekk il-mulej jekk Kristu skużani kien daqshekk kritiku ta' strutturi reliġjużi u mbagħad minn it-tagħlim tiegħu tnislu qatt ta' strutturi reliġjużi. Biexa kif jiġu rrikonċiljati? Għax il-bniedem għax il-bniedem irid jivvinta strutturi.
F'kull imkien, ara kemm hawn partiti li bdew jiena nkont il-Latin Amerika. Kemm hemm strutturi minn Che Guevara sa nies oħra li jippruvaw jgħinu lill-foqra u jippruvaw jibnu strutturi tal-foqra u bil-mod il-mod din l-istruttura tibda b'karizma tant noħolqu structures magħha li l-istrutturi jsiru iktar importanti mill-missjoni li suppost tagħmel. Għana ġo morru fil-Latin Amerika, eżempju, li jinti għandek pajjiż wara l-ieħor li jilħqu nies li jwedu li ħajjnu l-foqra u jispiċċaw dejjem jisirqu l-flus tal-foqra, jiġifieri u ħafna drabi dal-partiti huma partiti li tellgħu blajta li huma favuri l-fqar. L-istess jiġri fil-bnedmin, aħna l-ispiritwalità ħafna drabi hija faċli ħafna li llibsuha bi-strutturi reliġjużi. Li fihom ikun hemm ukoll il-power, għax inti hekk xi ħadd ħadd beżża u balla. Għandu l-Middle Ages, inti għandek power, jekk jiena mbagħad ħanoħloq l-inkwiżizzjoni li jekk inti taħsibha differenti minni jien għandi power li nitfaq ġo xi ħabs jew li nittortor. Ħallilek raqqas ħanħallilek il-possibilità tal-ħsieb. U dawn huma affarijiet li ġraw fil-Knisja u jibqgħu jiġru xi kultant. Ġifieri inti għandek struttura li meta għandek nies miġburin, ġifieri kull persuna li qed jinfluwenza grupp ta' nies għandu power. Ġifieri jekk inti qed nagħmlu dal-podcast. U hemm nies li jseguk lilek, inti għandek power, trid huma triġ hemm power il-mod kif qed taħseb inti. Jekk jiena nkun fil-Knisja u hemm nies li jiġu jisimgħu l-omelija tiegħi u l-quddisa, mela jiena għandi power, ġifieri. Tal-laqas biex tinfluwenza. Biex ninfluwenza l-daw il-persuni. Se jekk dan il-power jiena bil-mod il-mod in-nies minn flok ħanejnhom jaħsbu. Ħan indottrinhom u ħan jidilhom this is the only way li titaħseb inkella inti ir-reliġjoni hija power kbir fuq il-persuni. Ġifieri issa jekk jintuża ħażin u fit-tendenza tal-bniedem jista' jintuża ħażin, jista' l-bniedem minflok iwaslu għall-libertà ikbar. Għax iktar ħaġa sabiħa fil-bniedem li ħadd ma jiddeċidi għalik li l-kuxjenza tiegħek ma titkun formata, ma min ma nistax ngħidlek jekk din ħaġa hija ħażina jew tajba. Mingħajr ma naf, tifhem din hija r-realtà li anke f'dan iż-żmien qiegħda tinbidel għax il-bniedem iktar meta jkollu libertà, ħsieb, edukazzjoni, il-bniedem iktar sar jaħseb jifieri hemm differenza bejn xi ħadd li jgħix fil-gwerra dinija f'Malta li 80% tan-nies ma jafux jaqraw jikdbu jmorru għand il-kappillan biex jagħmilhom il-karta għall-mument li l-persuni jaħsbu jaqraw illum kelma. Ġifieri allura il-messaġġ tal-Vanġelu irid jieħu forma differenti u jrid iwassal il-persuna għalik tal-libertà. So, mhux għal-iktar, mhux għal-skjavitu. Ħan staqsik mistoqsija li speċta nibtes moħħi, jiġri inti qed tgħid li it-traġit nisrani huwa wieħed intimu, personali u forsi wieħed qas għandu bżonn l-istrutturi reliġjużi biex jasal biex jattwalizza ruħu fil-Kristjaneżmu? Le, mhux qed ngħid hekk. Dak inti qed tervitani hekk. Jien qed ngħid li ma tibdix mill-istruttura tibda minn xi ħaġa intima ħafna, mela ħan jieħdu ħajja normali. Ġifieri biex ikun hemm tarbija, normalment tibda minn intimità ta' koppja. Biss din l-intimità ta' koppja x'inti twilet tarbija, ġifieri l-ewwel titwilet tarbija tkun konsiv fil-ġuf. Sissa imma di t-tarbija jekk irridu nagħmluha bniedma ta' vera jew bniedem ta' vera, hemm bżonn li ikolla culture madwara, nies madwara, relazzjonijiet madwara, ma tistax iżomma ġo bozza. Iktar ma l-persuna ħad ikber, iktar ħajkun hemm din ir-realtà. L-istess il-fidi tittibda minn esperjenza partikulari, personali, għażla, l-ewwel insara kienu jgħidu, Kristjani non si naxxe, si diventa. Ġifieri, immaġina, l-ewwel insara ma kienux jagħmlu trabi. Ġifieri għal ħafna snin fil-Knisja jikni jitamdu adulti. Ġifieri jien naf meta tammet Sant'Augustin fis-sena 380 pratikament kien bniedem adult intelligentismu, kien jirrappreżenta l-imperatur, kien xettiku għall-insara, għamel mixja saqsa, iġġielet, sakemm bil-mod il-mod kienu li qal isma' din hija triq li jiena sibt li ħan nimxi fija li tagħmel u tagħmel ta' 30 sena. Ġifieri din hija mixja, ġifieri differenti milli naqbad tarbija nammida ġenituri ma jmorrux quddies, iridu jagħmluha xorta. Ġifieri aħna qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Allura tagħmlu l-affarijiet bil-kontra. Anke jekk ikollok il-mamudija,
hemm moment li inti tiddeċidi, frina l-lumma ninkwetax meta persuna, jiktar ninkwieta ċili kolli tiġijiet jiena. Jiġi persuna biex iżewweġ l-Knisja u jgħidlek Fader jien ma niġix qudies. Jiena ma tantx nemmen. Jiena dejjem insaqsi għalfejn tiżewweġ l-Knisja. Ġifieri jekk jiena ma naqbilx ma' partit politiku, għalfejn ħammur il-meeting tagħhom, jekk ma naqbilx magħhom, jekk ma qbilx mal-banda, għalfejn jiena ħanidħol il-President tal-banda. Ġifieri jiena naħseb xi ħaġa li rridu nisseparaw hija bejn il-kultura Maltija. Li fin natura tagħha l-kultura tagħna hija kultura nisranija ħafna fir-reliġjon, statwi qaddisin, knejjes, ġifieri, għal xi ħaġa li hija ġdida li ma naħsibx li hija negattiva, jien nara pożittiva. Fej il-bniedem madux jemmen għax twieled ġo familja u nċerta joqgħod il-Knisja u parti minn din ir-realtà, il-bniedem irid jistaqsi issa kif aħna ħanadattaw lilna nfusna bħala Knisja nitkellem biex nilħqu l-bniedem f'dawn il-momenti jien naħseb għadna lura. Għax kultant l-ansers li nagħtu aħna bħala Knisja u l-istrutturi li teżisti lili ħanejt jiena bħala saċerdot issa qabduni l-ħakk. Għax ikunu l-bogħod ħafna mill-mod kif qegħdin jew fejn qegħdin jew bil-mod kif qed jaħsbu in-nies, jiġifieri ma fil-qalba tal-fidi nisranija dejjem hemm mażla libera. Jekk m'hemmx libertà, m'hemmx imħabba, ġifieri din tot għall-kurrelazzjoni, jaħseb wara fil-fidi. Ġifieri bniedem jekk irid jibni relazzjoni ma' xi ħadd, l-ewwel ikun hemm rapport ta' mħabba anke li jiġi abbuż dak. Allura inti qed tgħid li inti issa qed taċċetta l-kuntest storiku li qegħdin fih. Qed tgħid li l-bniedem illum il-ġurnata maċ għadek tista' timponi fuq it-twemmin, anka x'għandu ħafna iktar spiex ta' għażliet ta' modi ta' ħajja li jista' jagħżel. Inti dik ir-realtà l-ġdida, kif qed tinnegozja? Għax inti xorta l-lanti għak huwa li tqarrab in-nies lejn il-Knisja. Knisja li fil-bidu għatli mhijiex tagħti li tweġibiet li kienet fi żmien tagħti. Madomx illum jiġu daqshekk faċilment aċċettati. Inti qed li kienu għal mistoqsijiet ġodda, però ma nasibx li huma fil-fatt mistoqsijiet ġodda, naħseb huma mistoqsijiet antiki ta' minn dejjem eżistenzjali. Nien naħseb il-qofol ta' kollox huwa l-għalfej. Għalfej jiena qed ngħix. Għalfej qed ngħix issa, għalfej jiena jeżimni ġon u ġejt imwieled f'din il-familja. U għalfejn nitwieled biex immut, biex huma mistoqsijiet eżistenzjali li staqsew filosofi, eċetera, eċetera. Xista dil-bala temmek il-bit li għalfejn daqshekk ikrah. Inħobbok. Għalik jattejti u għalija? Le, naħseb għalik, ta' moħħokem, maġ dik perikoluża. Forse għalek ma' żewġ, tuddi fili. Kienet. Nishti nsaqsi, kien taħza diffis li taħzel li jismaj musen zewġ, li jina ħanamel ħajja ta' ċellibat. U speċa, dilla fari ta' ċellibat, jina ġili dil smajt, għal-kem jistajkun zbaljat ukoll, li kien speċa għazla politika li saċerdoti ma' jizzewġux. Mela, ħan biex bieċa sewa. Għazla politika, fuq l-ezistenzjalizmu, l-oħra fuq l-għazla politika u l-għazla personali. En ibdew fuq l-imxur ta' mistoqsijiet. Biex kif ħatamel inti l-Knisja, kif se tagħmel biex iġġedded it-talim tagħha biex daw il-mistoqsijiet eżistenzjali biex ta' jkunu, it-tweġib tagħha jkunu b'xi mod sodisfaċenti għan-nies moderna. Ara, ħana sam dik l-esperjenza tiegħi, għax jiena m'għandix esperjenza enormi, imma għandi esperjenza ma' ħafna nies. Jien inħoss li l-iktar momenti fl-esperjenza li kelli speċjalment dawn l-aħħar snin kemm domt l-oratorju bil-Kirkara jiena noħolqu komunità ġdida. Ta' ħafna nies li jiġu minn kull imkien li jfittxu kienet dejjem f'mumenti li l-persuni għaddejjem mitbatija jew minn moment li qed isaqsu mistoqsijiet u ma jsibux answer fil-post fejn suppost isibu l-answer. U allura il-persuni jew ħajjitilqu kollox, ħajdu sma din mhix relevanti, jew inkella ħibdew fiċċu isma fejn tista' tkun relevanti. Jiena nemmen li waħda mir l-iktar realtajiet li esperjenzajt jiena hija meta l-bniedem min jisma' l-mewt.
Ekku. Ġifieri il-Bibja literalilut għandha line, għandha linja li jiena vera impressjonanti li l-bniedem jgħix ħajtu kollha imjassar bil-biża tal-mewt. Il-Bibja sejħilha fobija tagħtu, biża tal-mewt. Għax meta l-bniedem f'daqgħa il-ħin jisperjenza f'dinja li kollox under control. Ċuri aħna normalment f'saħħitna, normalment tieħu il-vaccines u tieħu l-affarijiet. Allura x'kien jiġu momenti u jinkel li nesperjenzax, waħda mill-esperjenzi li esperjenzajt f'ħajti kelli nesperjenza ħafna persuni li mitula mit-tfal. Allura hawnhekk il-ħajja kienet l-iktar ħaġa kont nibża minnha meta sirt qassis, kont ngħid issa jekk jiġri li xi mewt ta' xa jinx ħan għamel, kif ħammexxi l-funeral, kif ħan jitkellem jiena. U tant kont nibża minnha li qisha kienet kalamita li qabdet miegħi għamilt snin ġejju sejjer l-isptar u jkolli nagħmel funerali ta' tfal żgħar. U f'dawn il-momenti il-ħajja ittik perspettiva l-kollox differenti fi persuni li mixjin f'triq partikolari f'daqgħu il-ħin jaffeċċjaw din ir-realtà. Din ir-realtà qed nieħu waħda tajjena x'għal kien hemm min esperjenza ta' niżżar, kanser, ftit żmien, jiġifieri daw l-esperjenzi li net li personali jiena qatt ma inħossom inġustizja fil-ħajja. Ġifieri inġustizja kbira, ġifieri inħoss xi ħaġa li I cannot give any answer, għax l-ebda answer li hija ma jagħmel sens, ħlief li f'dawn it-tbatijiet jinfetħu dejjem bibin ġodda min ifittex. Dejjem. U jien naħseb waħda mill-iktar momenti żbieħ hija li jkollok il-privileġġ kif għedlek fil-bidu li l-nies iħallu tkun preżenti. U tibki ma' min jibki, u tifraħ ma' min jibki, u tifraħ ma' min jifraħ, u tkun prezenti magħhom. U dik inħoss, u f'Malta nħossa ħafna, li l-inna bħala saċerdoti, ara kemm jaqalgħulna, ġifieri f'Malta, u l-medja u l-affarijiet. Imma hemm fiduċja, hija dejjem ħassejta, li inħossni umiljati jiena daqs kemm in-nies jefdaw. Kif momenti bħal dawn tidħol ġo djar f'ħinijiet jaqsmu miegħek affarijiet li verament jefdawna. Ġifieri, u jinħossi dak huwa point of entry fil-kultura tal-lum. Aħna qatt ma nistgħu nimponu u dik kienet waħda mill-ikbar żbalji tal-Knisja u ta' kull struttura. Ġifieri meta int ma tistax timponi, ġifieri jekk jiena ħniġijaw illum u ħanimponi l-idea tiegħi, jiena int ħaniġġieldu, inti ħatoħroġ bidea tiegħek, jien noħroġ bidea tiegħi u ma niltaqgħu qatt. Għax jaħseb jekk hemm xi ħaġa sabiħa hija li hemm rispett jekk inti għandek twemmin, inti m'intix ibla, ġibtu minn x'imkien. Issa jista' jkun il-premessi tiegħek żbaljati jew tiegħi. Imma jekk fuq il-blua tiegħi naħseb għadella għandha riservi tagħha wkoll. Jekk mhux ħan irrispettaw il-point of departure ma ħan niltaqgħu qatt. Ġifieri naħseb din hija waħda mill-affarijiet li jbiddel ġifieri jiena bdejt fil-bidu fuq relazzjonijiet. Jiena l-isbaħ ħaġa li esperjenzajt f'komunità ħajja u kont f'komunità ħajja ħafna li hemm relazzjonijiet li n-nies nafhom bisimhom li mort fid-djar kważi ta' kulħadd. Allura tiġi relazzjoni mhux jiena ħoss li kien jistana ħafna drabi ma' postijiet anonimi, n-nies imorru ġili jagħmlu 50 sena jmorru u laqas jafu xi sima Giuseppa li toqgħod in-naħa l-oħra. Ġifieri jekk hemm xi ħaġa li Kristjaneżmu mhuwiex biss reliġjon jiena u Alla tiegħi hija li Alla li jixtieq ninħobbu f'komunità f'nies, jiġifieri f'relazzjonijiet, li jiena qed nimxi magħhom mhux biss bħala business biex naqla l-flus, jiena qed nimxi magħhom mhux biss bħala roles għax jiena teacher u inti student, imma qed nimxi magħhom bħala aħwa. Ġifieri Ġesu Kristu jgħidin nisma' intom bejnietkom tidu tkunu aħwa. U di l-qawwa tant kella qawwa kbira fil-bidu tal-Kristjanità u jiena di l-erja li tagħtu ġobni l-ewwel 300 sena 400 sena tal-Kristjaneżmu li kienet kapaċi x'kien hija mind blowing x'inti taħsibha li fit 300 sena l-insara jbidlu r-reliġjon tal-imperu. U ħafna drabi immaġina daw in-nies li ħafna minnhom kienu illitterati, kienu persekwitati, kienu jiltaqgħu ma kellhomx knejjes, jiltaqgħu ġo djar żgħar. Imma l-iktar ħaġa kienet impressjona lin-nies hija kif dawn kapaċi jħobbu li xulxin, kif jgħinu li xulxin. U dik bidlet imperu sħiħ. U jien nemmel jekk il-Kristjanità trid tasal f'ħafna persuni, f'Malta n-esperjenza jiena, ħafna loneliness. Ġifieri ħafna nies jgħixu ġo flat. Tbażwru biex traw u ħajħal suħla jkollhom 70 sena, rridu jaħdmu bil-fors, ħafna drabi m'hemmx allura ngħixu f'points ta' loneliness kbira.
U daw il-loneliness niprofa nimlihom bis-social media, niprofa nimlihom billi ikolli ħafna kontatti, imma hemm momenti, u jinnaħseb ħafna persuni jħossu dan il-momenti, li jiġu momenti ta' loneliness kbira, ġifieri il-familja qiegħda l-bogħod. Jiena ħbieb tax-xogħol ma nistax nefdhom f'daw il-momenti. Allura jekk il-Kristjanità tibgħu toħloq komunitajiet ta' nies li qegħdin flimkien, flimkien jiddixxernu ftit, tifhem bejnietkom Ġesu l-ħin kollu kien jgħid, foskom m'għandux ikun hekk. Foskom għandu jkun hemm differenti. Ċi komunità nistranija ta' vera għandha jkollha mentalità differenti ta' kif taħseb u ta' kif tgħix. Imma ma tistax kun jiena walla tiegħi inkella l-imħabba lejn l-oħrajn u aħna ħankunu ġġudikati fuq l-imħabba, imma nistax Santu Wistin jgħid jekk ngħix waħdi, saqaj mi ħa naħsel. Għax Kristu qal in-nassu saqaj xulxin. Ġifieri jekk ngħix waħdi jiena, jekk m'għandix mur fid-djar ta' xjuħ jiena waħda mill-affarijiet li ġieli. U dasni dan ix-xhur li inni ngħix sabbetti kien għandi iktar ħin, immur ġoddar tal-anzjani li qegħdin fl-isbaħ djar li ħarsu ħafna flus imma l-loneliness. X'inhu huma għax qed issemmi ħafna affarijiet biex qed issemmi dal-element karitattiv, qed issemmi l-altruizmu, qed issemmi l-fratellanza fil-komunità, qed issemmi li naħseb impliċitu f'dik il-fratellanza hemm ukoll il-fatt li qudiem alla m'hemmx ġerarkija li aħna kollha intrinsikament l-istess. L-len minn forsi l-ġerarkiji li jeżistu fuq ix-xogħol jew anka fil-quddiesa jew eċetera eċetera. Tista' tiddistilla li ftit forsi x'inhuma il-prinċipji li qegħdin fin-nukleju tal-Kristjaneżmu. Il-ħobża tal-Malti. Il-ħobża tal-Maltin. Minant il-Maypole. Għarem ħamsa li li jibnu l-ħajja nisranija. L-ewwel net li l-ħajja nisranija ma hemm il-kelma tal-Alla li tasal. Li jaħna li l-Alla ħadd ma jista' il-Bibja tibda, San Ġwan jibda, l-Alla ħadd ma raħ. Sewa, allura l-immiġis tiegħu li għandna tal-Alla xi ħadd ma raħ l-Alla ħan immaġinawh. Imma l-liben arrafunna dan huwa l-qalba tal-Kristjaneżmu li aħna għandna l xi ħadd il-Ġesu Kristu li qalilna isma' Alla mhux kif timmaġinaw intom ta. Jikkastigaw joqtol il-kulħat, imma Alla huwa differenti, jara, Alla huwa missier, sejfi l-ewwel kelma li mit imħabba fija Ġesu. Il-kundanna hija għax dan il-Alla jsejjaħlu missieru u jgħidlu abba jisu dali qajtha wara qed jgħidlu. Ġifieri il-Kristjaneżmu jurina wiċċ ta' Alla li hu differenti li mhux immaġinazzjoni umana biss. Imma dil u hemmhekk huwa mind blowing. Għax inti jinna, f'eżempju, f'kull reliġjon, jekk jiena ħanamel projection ta' minnu Alla, allura Alla huwa xi ħadd li jien ninżel arkubtejja quddiemu. Imma Kristjaneżmu jpoġġiha bil-maqlub li l-ħames ix-xirka fl-aħħar ikla Ġesu Kristu niżel arkubtejh u ħasel ir-riġlejn tal-oħrajn. Jgħidilna jiena ma ġejx biex inkun moqdi ma biex inkun naqdi. Dinna l-ebda immaġinazzjoni umana ma kienet ħadd tasal sem. Jew l-Alla li aħna nemnu fih li timmut fuq is-salib b'mod violenti miet firi Bonhoeffer, jiena nsegwi ħafna il-Bonhoeffer li kien teologu Luteran li miet fil-concentration camp. Wieħed mill-unika teologi li daħal biex joqtol il-Hitler. Ġifieri huwa persuna kbir. Imma Bonhoeffer. Kien parti minn dik l-operazzjoni. Kien parti mill-operazzjoni. X'kien jisma dik l-operazzjoni? Hemm film fuqha. Ma niftakarix hekk. Imma jiena impressjonani Bonhoeffer li kien jidhem vera qaddis imma li kien jitkellem li l-ħażen mhux biss iridu noqogħdu għalih, imma hemm momenti fejn jidnagħmlu xi ħaġa kontra l-ħażen. Ġifieri li hija xi ħaġa kbira. Imma Bonhoeffer jitkellem li Alla l-inna ma salvanix bl-omnipotenza tiegħu, imma Alla salvana bl-impotenza tiegħu billi sar bħalna jgħajjat Alla tiegħi, Alla tiegħi għalfejn tlaqtni. Issa dik għalini hija skandlu kbir. Ġifieri il-Kristjaneżmu huwa xi ħaġa għalhekk qed il-prinċipju. Id-dubju huwa skandlu kbir għax f'dak il-punt Ġesu Kristu nnifsu qed jiddubita. Qed iħossu waħdu, qed iħoss xi ħaġa li jħoss kull bniedem. Minn kulħadd Alla nnifsu, mill-eżistenza fl-intier tagħha.
U fil-fatt, marħan sewi ġana ra... Mux dak biss, ma jekk nieħdu l-passjoni li għal-qalba tal-ħajja ta' Ġesù, ġifieri insa l-qawmin, għax l-qawmin esperjenza hemmhekk qed nmorru x'imkien ieħor sewwa. Imma jekk aħna verament nemmnu li Alla rid jorjuna dan ir-raġel li naqblu kollha li qatma mill-ħażen, li qatma weġġa' l-ħadd, li qatma sera l-ħadd, ġifieri qul il-bniedem rid jeliminah u prinċipalment rid jeliminaw in-nies tar-reliġjon. Għax dik irridu jeliminaw ir-Rumani, tifhimal. Imma fil-verità lil-Ġesù dak li daru kontru jeh kienu n-nies tar-reliġjon ta' żminu. Sewwa, mela, ejja nerġgħu ninkwadraw it-taħdida f'daw il-prinċipji. Fil-ewwel waħda hija li aħna għandna rivelazzjoni ta' minu Alla, ġifieri. Ġifieri għandna rivelazzjoni ta' minu Alla. Jekk jiena ħansir nisrani l-Alla ta' Kristu. Ta' Kristu, għal nisrani dak huwa the way, ġifieri li Kristu jsir il-bniedem li l-inna qed jorina dejjem faċċata differenti ta' Alla. Li x'kien taqra l-Vanġeli m'għandniex prinċipji jew valuri fil-Vanġeli għandna Ġesù kif qed jiltaqa' man-nies u kif qed iħares lejhom mill-lenti differenti qed jinterpreta l-liġi għalih il-bniedem jiġi l-ewwel. Imma Kristu huwa wieħed mill-ħafna faċċati ta' Alla jew huwa l-aħħar sura l-iktar sura evoluta ta' Alla. Jiddependi sa hawnhekk jidħol il-fidi. Ġifieri jekk aħna ħanidħlu fir-reliġjonijiet ħan jgħidu l-ewwel biċċa li qed inti li Kristu huwa waħda mis-surijiet ta' Alla. Jekk ħankun nisrani, jiena il-ċavetta li bieg ħan niftaħ il-bieb ta' minn Alla ħajsir Ġesù Kristu. Ġifieri Alla huwa l-iktar sura evoluta ta' Alla. U l-Knisja ħadet tul ta' żmien iktar minn 400 sena biex iddefinixxiet il-Ġesù Kristu bħala Alla. Ġifieri, in-nies ta' żmienu jien ma naħsibx kienu jaraw il-Ġesù bħala rabbi, bħala bniedem, hija bil-mod il-mod li din il-Ġesù ma ġiex fid-dinja, jien li bent Alla, inżlu rkub tgħidkom kollha qudiem u li daqran ċens. Ġifieri, l-umanità ta' Ġesù kienet umanità li hija wara l-qawmin tiegħu li bdew jaraw. Isma da mhux bniedem biss, imma da hemm xi ħaġa ħafna iktar qawwija milli kien hemm. Ġifieri r-revelazzjoni li dan huwa li bent ta' Alla għax diġà bet ħafna problemi, x'hekk kien li bent ta' Alla allura meta ġie fid-dinja Alla fejn kien. U allura qed tifhem eċetera. Dik damet ħafna fil-Knisja d-diskussjoni biex wasalna Trinità. Hija parti minn dal-proċess ta' revelazzjoni. Eżatt, eżatt. U bil-mod il-mod qed nibruvaw nifhmu għax inti bħal ukoll esperjenza, jekk inti għaddejt minn esperjenza. Sew ta' mħabba, sew ta' tbatija, sew inti it takes a long time to articulate dak li inti vera, qed il xi ħadd li ħass xi ħaġa profonda kif ħajartikula. Kważi ma tistax. Issa l-iskrittura, il-Vanġeli, qed nippruvaw nartikulaw esperjenza li jgħixu daw in-nies. Imma timpoġġuha f'kidba. Esperjenza li jgħixu daw in-nies, in-nies li jgħixu. Li jgħixu madwar Ġesù. Eżatt. Qed tifhem? Allora dik hija l-ewwel prinċipju, jekk qed tsir nisrani, Ġesù Kristu jsir iċ-ċavetta biex inti tidħol għand Alla. It-tieni prinċipju hija li jekk kan jitwielet mill-ġdid għax jekk kan jidħol mal-mulej il-mamudija li nagħtina l-qawwa nitwieldu mill-ġdid, jiema għax allura jekk kan jitwielet mill-ġdid jiena ħan sir parti minn komunità li twildet mill-ġdid. Allura it-tieni realtà r-relazzjonijiet. U l-Kristjaneżmu suppost joħroq kultura ġdifferenti. Xi fisser li titwieled mill-ġdid? Għajr ovvjament l-element ritwalistiku tal-mamudija. Li jkollok mentalità differenti li Nikodemu jgħidlu meta jiltaqa' ma' Nikodemu li kien il-bniedem tal-liġi Ġesù. Dak jibda jsaqsih ħafna affarijiet bil-lejl. U Ġesù f'daqgħu ħin jgħidu isma' sabiħ biex tifhem dak qed ngħidlek jekk tix titwieled mill-ġdid. U dak jgħidu kif ġiġi ħan jidħol ġolġu f'tommi u nerġa' noħroġ. U Ġesù jgħidu le mhux hekk qed ngħidlek jiena, hemm bżonn li inti jkollok titwieled minn fuq, li inti tibda l-ħajja tiegħek ma tgħixix biss mill-ispirtu li hemm ġo fik, imma li tirċievi spirtu ieħor. U allura għan-nisrani u din kienet xi ħaġa l-ewwel insara vera importanti li inti ma tibqax biss kreatura imma li inti ssir iben Alla. Sawa. U iben inti ma ssirx billi xi ħadd jiddeċiedi li inti iben issir billi inti titwieled mill-ġdid. Ġifieri jiena missier wieħed kelli, il-dak biss tajt ngħidlu pa, jekk jiena niġi x'imkien jgħidlek isma' mister ħa ngħidlek pa. Qegħdin m'iniex missierek imma. In-nisrani fil-ħajja nisranija jekk jien ħanaċċetta dal-Vanġelu, bil-mod il-mod ma' Alla ħajkolli relazzjoni ta' filjolanza mhux biss ta' kreatura, imma daħja minni jibnu. U x'tinvolvi din il-ħajja ta' filjolanza?
x'tinvolvi, kif tesprimi ruha fl-esistenza dinija? B'ħafna modi, ġifiri l-ewwel net kif qed jiena, jekk jiena ħa nirċievi spiritu ġdid, ġifiri meta nitkellmu fuq fil-jolanza nitkellmu fuq identità. Jilom nitkellmu fuq DNA, ma jimx nitkellmu fuq DNA. Jekk jiena ibn missieri, mela jiena għandi DNA ta' missieri, mela aħna qed ngħaddu minn kreaturi għal ulied. Il-ħajja nisranija għalhekk huwa l-ewwel sagrament il-Mamudija, u l-ewwel insara l-enfasi kbira kienet fuq il-Mamudija. Ma kienux jagħmlu l-Mamudija kif nagħmlu għallum aħna. Tarbija nitfgħu naqri l-ma kwarta u tlaqna l-hemm, kienu jagħmlu proċess twil, ġieli kien idum 7 snin, 3 snin ta' formazzjoni biex xi ħadd jasal biex jitgħammet. Għax irid tagħmel choices, jekk jiena ħan jidħol kif taqbadtajt, jiġifieri jekk qabel ma bdejna bdejt titkellem fuq il-ġim, jekk inti ħadd mur il-ġim trid tagħmel choices. Inti mhux jekk jiena rrid immur ġo ġim, irid tagħmel choices, x'nikol, irid nagħti l-ħin, ġifieri jekk jien ħa naqbad sport, irid nagħmel choices. Il-ħajja nisranija l-ewwel insara kienu jifhmu jekk jiena ħan jidħol għal dan l-istil ta' ħajja, irid nagħmel mixja li fiha nagħmel choices. Ma nistax ikolli kollox jiena, choices ta' kif naħseb, choices ta' kif inħobb, choices ta' kif ħanejx il-ħin tiegħi, ġifieri allura u mbagħad ħani nata rigal, il-ħajja nisranija hija rigal, ma rigal tal-eżistenza, ninata rigal li jiena iben Alla. Is-sagramenti kienu dejjem rigal. Parti minn dak ir-rigal huwa l-fatt li l-mortalità tiegħek tieqaf twaħxek bl-istess ħruġija. Eżatt, ġifieri l-ewwel insara għalfejn kienu jaċċettaw il-martirju. Waħda mill-ewwel laqmijiet, ismijiet li jagħtu l-ewwel insara, dawk li ma jibżawx mill-mewt. Għalfejn, għax kienu heroes, għalfejn kienu jmorru għal-martirju. Ġifieri l-ewwel net jekk naqraw verament l-istorja nindunaw l-mhux kulħadd mara l-martirju. Ġifieri kien hemm nukliju kbir ta' nsara li x'inqabduhom li huma nsara ċaħdu l-fidi u qalu baj u ma marrux għall-martirju. Mhux kulħadd kien il-hero li marru kollha f'daqq għall-martirju. Imma qudd il-mument ta' persekuzzjoni, in-nisrani beda jifhem min għamel mixja li issa anke jekk joħduli dil-ħajja u magħna, ma jandi ħajja oħra issa. Għax iniben Alla, sa din hija passaġġ kbir. Ġifieri jiena ma dħalx fiha mill-bidu għax din titilfidi fiha. Ma Ġesu Kristu ġie jħabbar li l-mewt mhix l-aħħar kelma, il-vjolenza mhix l-aħħar kelma, hija li mħabba l-aħħar kelma. Issa u hawnhekk fejn tibda d-diverġenza bejni u bejnek. Li jiena m'għandix id-dan itwemmin li wara din il-ħajja għandha ħajja oħra. Minkejja da, xorta nsib valur. Fli wieħed jaċċetta u din naħseb hija tema rikorrenti fatt ta' reliġjonijiet. Li inti taċċetta li impliċitu fl-esistenza huwa li żgur se soffri, li hemm is-sofferenza żgur li xi darba inti ħatmut, nis li tħobb jew ħajbatu jew ħajkun hemm xi mart jew hemm xi inġustizzja kbira. U dik l-aċċettazzjoni tal-fatt li l-ħajja hija hemm is-sofferenza impliċitu fiha tilliberak, teħilsek. Però ma jfissirx bil-fors, speċna anka il-Buddisti jitħattu ħafna dwar il-fatt li inti meta tkun marbut ma' ħwejjeġ ta' din id-dinja minn hemmhekk qed jitnissel id-batija tiegħek għax inti ma tkunx trid titlaq ix-xewqa tiegħek huwa li dak li tkun qed iġġalek id-bati. Jiġri jien insib ħafna valur fil-ħsieb li wieħed jagħmel il-paċi mal-mewt tiegħu, imma impliċitu f'dik il-paċi ma nsibx li bil-forsi jiena mbagħad wara b'xi mod sħan irxox ta' u se jkolli l-ħajja dejjem hija eterna. U għalhekk dik hija rigal il-fidi, jiena l-esperjenza personali tiegħi kienet. Qatt maqsam dan l-esperjenza, ma jiena ma esperjenzajtx mewt fil-ħajja tiegħi meta kont żgħir, ġifieri ma kellix il-familja normali, ma kellix ħbieb intimi tiegħi, imma meta kont qed nistudja biex insir qassis kont wasalt fl-aħħar biċċa, kont qed nimix saċerdot, iltqajt ma' sażuħ ta' 28 u jien kelli 28 li da sażuħ kellu kanser. U bdejt nassistih jiena, bdejt imur qarbnu u sirna ħbieb. Kien tifel uniku ta' familja, ġifieri dan rid jgħix, kien tifel very nice, ġifieri. U jiena esperjenzajt il-mewt tiegħu. U kienet l-ewwel darba daqqa kbira fil-ħajja tiegħi meta inti tara xi ħadd li ngħidlek kien nasma' miċċi 9 xhur jiena nsegwih kważi kuljum u tara ħimut quddiemek. Biss dan iż-żagħżugħ li għallimni ħafna affarijiet.
ċuri li kien jgħid, li kien jgħid li Martin itlob għalija, għall-ewwel kien jitlob biex ifiq. Imma mbagħad meta nduna li mhux ħajfiq, jien kont nibqa' marraviljat il-paċi kbira li sab, kien jitlob għalija, kien jgħid li jitlob għalija, mhux biex infiq, imma biex ma niddubitax li Alla jħobni. U dik kienet xi ħaġa ġdida lija, ġifieri dal-bniedem rajtu jmut jiena. Imma tant kien f'paċi, f'din il-mixja li jagħmel sewwa, ġifieri li I question, jien kont ngħid jiena patri, qed nistudja teoloġija, imur ħansir saċerdot, u jiena ma kellix 1% tal-fidi ta' dan iż-żagħżugħ. U għalija kien rigal kbir, u kien jgħid li jiena rigal tiegħu. Jismu Etienne da Zazuq, bil-fat kien talabni biex namillu l-omelija tal-funeral. U kien t-lewe l-omelija li għamil fħajti ta' funeral, xqaskon tarni Assis. Imma Lili u ma jafx il-rigalli tal-Lili, għax Lili ġel ninsaqsi, mistoqsijiet veru fundamentali fetali kon tarni Zajr, tifem? Issa kifet, jina jek nemmix fil-ħajja ta' dejjem, jow nemmix din il-ħajja, dik hija rigal, nasib hija rigal, hija don li jingħata. Imma li nemmen li din il-ħajja irrid ngħixha sura ta' nies. Fil-ħajja ma naqblux fuq il-ħajja ta' dejjem. Imma hawn ħafna nies li l-ħajja tagħhom jgħixuha miserabbli, jekk ngħixha miġġieled ma' kulħadd, jekk ngħixha ndannat. Ġifieri jiena waħda mill-affett taġġibni f'Malta kemm hawn nies irrabjati. Ġifieri ma qed tkun qed tissuq u ma tagħmilx indicator jew iddu tkun arjenat għax jaqalawlek il-mejtin tiegħek kollha bir-razza bir-radika, ġifieri u bniedem joħroġ għalik kull ieħor jiġġieled. Ġifieri għalfej bniedem għandu jgħix ħajtu daqshekk. Ma problema bil-fatt li inti ndannat, ġifieri għadli, qed il-wej żawi. Għandi problema bin-nies. Imma anke bil-fatt li inti ndannat. Ma ġieli tintuża għodda. Illew mhux hekk. Imma għalfej bniedem għandu jgħix ħajtu, jifri jiena naħseb meta l-ewwel kelma li qed li x'inhu l-bażi tal-Kristjaneżmu, l-ewwel waħda hija li lil Alla mhux ħansir nafu ġas bin-knowledge tiegħi imma għal irid jurini lilu nnifsu. Nistaqsi fuq Etienne sekonda qabel ma nagħmlu ma nibqgħu sejrin. Meta rajt is-sofferenza ta' Etienne? Għalkemm inti mbagħad qalt li kien hemm proċess fejn sab il-paċi. Nassumi li raġel tfajjel ta' 28 sena sofri marda terminali, rajt xorta ta' inġustizja fija. Dejjem. X'tibta dubji? Dan reċentament jiena reċentament mit missieri tlaċċurilu u kont viċin missieri kien marit, ġifieri, kont viċin missieri li kellu l-età tiegħu, ġifieri ma kienx ma miċċ ta' 28, imma jiena kull darba li jmutx xi ħadd. Dinja mistoqsija kbira, kważi kważi fl-iktar moment fil-ħajja. L-bniedem ikollu erf, l-bniedem ikun is-setilja, l-tbatija l-kbira ikun għamilha, why he has to go away? Speċjalment kifet li inti jekk ħajkun bniedem bħal ma kien dan iż-żagħżugħ, li fl-aqwa ta' ħajtu f'moment. Ġifieri l-ewwel mistoqsija tagħna, l-ewwel qisu feeling li jkun hemm hija inġustizzja, qisu x'għamel ħażin dan. Imma meta tibda tiskopri dak il-witch ta' Alla li ma jimxix magħna kif nimmaġinaw aħna, li fil-ħajja hemm misteri li mhux bil-forsi jiena irid insolvihom kollha biex ngħix fil-paċi. Ġifieri jien naf persuni li jgħixu ħafna żmien għalhekk semmejt ċertu anzjani li għandhom iż-żmien kollu qegħdin f'saħħithom in a way imma ndannati. Il-ħajja ma titqies mit-tul ta' żmien għax it-tul ta' żmien jista' jsir pinitenza kbira. Tibħal ma' persuna, jekk jiena ngħix ma' persuna li l-ħin kollu qed niġġieldu, inqas ma ngħixu iktar aħjar ma' xulxin, iktar ma' tawwal l-żmien, iktar isir diffiċli, jiġifieri il-misteru tal-mewt jiena nħoss li dejjem huwa misteru li ħajħalli vojt u ħajħalli momenti fi temmen kemm temmen fil-qawmien. Fil-Vanġelu għandna l-Ġesu jibki qudiem il-mewt tal-Azru. U l-qaddisin tal-Knisja tal-bidu meta jikkummentaw jgħidu jekk kien jaf li ħajqajmu għalfejn qatt jibki li tieqgħod jikkummedja, hemm inti. Aħna loss għalina hija xi ħaġa kbira. Ġifieri jiena fil-psikoloġija waħda mill-areas iktar li studjajt hija families u bereavement. Il-bereavement it's a very big issue. Għax inti anke jekk qed nifhem fi jekk persuna għandu marda li naf li qed ibati, li naf li ħadd wassal għall-mewt, imma x'kien nitlef lill-ommi, l-missieri, lill-ħuti, lill-mara tiegħi, lill-raġel, jiena dejjem ħajfdal li f'idejja loss kbira. U aħna l-bnedmin, fil-fatt li iktar affarijiet bnew il-bnedmin tul iż-żmien kull imkien hija ċimiterji u oqbra. Ġifieri mill-inkas għal-Majas għall-Eġittu, għax il-bniedem kważi ri tivvinta xi ħaġa ġo fih li jħossha ġusta li n-nies li jħobb ħajspiċċaw hekk qed tifhem. Taħseb li ċimiterji huma espressjoni ta' inġustizzja jew huma
repozitorju ta' tifkira ta' ħajjiet li kontribwixxew biex il-kultura tkompli tissawar, biex l-intelligenza tal-bniedem tkompli tavvanza, u speċawa mafkar ta' ħajjiet ta' nies li jiena kont nos u minkejja li m'għadhom x'hawnhekk. Forsi bil-mod biologiku tagħhom, jien nistansib il-ħin li mmur inżurhom u minn hemmhekk biex ta' xorta nista' mmantni xi xorta ta' relazzjoni ma' dawn in-nies biex naħseb iċ-ċimiterju mhux ma' sibx li huwa biss monument tal-inġustizzja ma' wkoll biex ta' għandu ħafna elementi. Kien jagħmluhom ġodna ħafna drabi. Jiena tant impressjonani li l-insara għandu aħna mill-fidi tagħna xi kif qed li kien inħobb ħafna l-ewwel snin tal-insara, l-ewwel sekli, li l-ewwel arti nisranija ma' minnija ġol-knejjes, għamennija fil-ċimiterji, fil-katakombi. Fil-ewwel immaġġi ta' Ġesù li teżisti hija fil-katakombi. L-ewwel immaġġi li nsara Pitru jinnaf kienu jpitru l-ġona li ħareġ minn il-ħuta li kważi miet u reġa' il-xoxta li kienu jpitru l-Lazzru li ħareġ mill-qabar, l-armla li tilfet it-tifel, it-tifla ta' Ġajru li Ġesù qabada minn idejha. Jekk tmur fil-ċimiterji San Kallistu, Ruma jew daċ-ċimiterji ta' Ruma, tinduna li l-insara rridu li l-nies li jħobbu jimmarkaw il-ħitan bil-fidi tagħhom. Ovvja, mhux għall-mejtin, għax tkun mejjet inti xejn moħħ tiegħu miegħek, għalihom infushom biex kull darba jiftakru jekk dikhomhom missierhom u din hija xi ħaġa fil-bniedem li mhix biss fil-Kristjaneżmu, il-Kristjaneżmu jiħħajlajtja. X'il-fatt li Ġesù Kristu qam mill-imwiet li għall-fidi prinċipali tal-insara, allura l-mewt tiegħu perspettiva differenti. Ma nindunaw li anke mir-reliġjon Eġizzjana. Jur fejn il-lut ma kienux jemnu fil-qawmim mill-imwiet? Il-lut sa Ġesù, ħafna minnu ma kienux jemnu li jem il-qawmim mill-imwiet? Firri, Abraham ma kienx jemmen li ħajqum mill-imwiet? Ija, xkiena, tiġifiri, xkiena jem wara l-mewt, jom ma kienem xejn? Xejn, kienu jemnu li jem il-xewl, l-impost tal-mejtin, ma ma kienemx din l-idea li ħatqum mill-imwiet. Il-ħajja hija din li għalla tagħna dil-ħajja li jgħixha sew, għalhekk il-lut il-ħajja jgħixuha nibqgħu ċċassati kemm hija reliġjoni ffukata fuq il-familja, fuq relazzjonijiet, fuq enjoy life. Għadha l-istess, le, bil-mod il-mod dew jiżviluppaw anke fil-Bibja l-idea tal-qawmim mill-imwiet. Għax mod qudiem l-inġustizzji bdew jindunaw qudiem reli jiġu joqtol il-kulħadd, bdew jindunaw li anke qudiem il-ħażen li hemm xi ħaġa daqsxejn ikbar, imma it took a long journey sakemm il-lut bil-mod il-mod imxew minn ħajja li għalla reward you kif taqba' tgħid itik il-premju f'ħajtek għax billi tik it-tfal, billi tik il-flus, billi tik ħajja sewwa għall-mument li jindunaw li hemm inġustizzja u dik hija ħadet iż-żmien. Kumment żgħar li nixtieq nagħmel fuq din it-tendenza tal-ewwel Kristjani li kienu jpinġu l-ġbiet ta' Alla u ta' dawn il-qaddisin fiċ-ċimiterji u l-importanza naħseb iktar li ta' il-ċimiterji, naħseb dik ukoll tista' tinbet mill-fatt li dak li jkun qed jagħmel iċ-ċimiterju jkun qed jagħmel ukoll fit-tama li ċimiterju sira li huk u għallax il-bniedem jishtiq li ħajtu tkompli tidwi anka wara li u biologikament jispiċċa spiex hemm dik ix-xewqa li ħajti għandha konsegwenza li tibqa' tidwi tul iż-żminijiet. Li interessani ħafna l-aħħar darba qbadni waqt ikolna qegħdin il-ġim. Qed naqbdu ħafna taħdidiet reliġjużi waqt il-ġim. Dan iġi l-ġim għalajna billi, no? Għadisa fejna ħanajlek. Lalla taraħ. Meta jkun hemm market jiddetta għalla tiltamjaw. Għalmen l-kriżi esistenzjali ta' dżgur. Batta l-ħar darba nibted il-mistoqsija f'moħħi. Għax il-lut bħala ġens u ma ġens. Loġiċi ħafna, razzjonali ħafna, umanis kapaċi ħafna fl-intrapriża, jekk tara l-lista tal-Nobel Prize winners, xi 70% tagħhom huma lut, huma ċertu tip ta' lut, daw Ashkenazi Jews. Fl-istess ħin, huma nies li r-reliġjon għalihom
hija part and parcel mill-eżistenza l-udija, ġiri s-soċjetà l-udija fil-qafas tagħha għandha fil-qofol tagħha, n-nukleo tagħha għandek għandek it-tora, it-talim reliġjuż. U speċi huma żewġ affarijiet li tul ħajti jiena dejjem rajthom m'għandhomx jaqsmu huma ż-żewġ poli tal-psiki umana, l-fidi u l-loġika. Issa l-lut fil-kultura l-udija enta għandek nis li huma loġiċi immens u reliġjużi ħafna wkoll. Speċi qatt ma fhimti fhem il-berat l-ula staqsejta ġifieri qed ma wasalx għaliha. Ma forsi jekk għandek punt huwa punt veru tajjeb, għax inti biex tkun ludi vera, eżempju, sa minn dejjem titkun taf taqra u tikteb. Mela f'dinja fejn ħadd ma kien jaf jaqra u jikteb, jekk kien naf naqra u nikteb għalfejn il-lud kellhom f'idejhom in-negozji kollha il-flus tal-Ewropa, għax dejjem kien hemm intelligenza. Fil-fatt il-lud għandhom xi ħaġa, għandhom realtà invera ta' ġobni, għamluha ħafna fil-gwerra, li l-alla jtellgħu il-qorti. Ċifri hemm film swuq, li l-alla għandek il-ktieb ta' ġob, li l-alla meta ġob jesperjenza eżempju id-dbatija. U n-nies kollha jgħidulu dak inti qed tieħu kastik jew alla jħobbok xorta, ġob jagħmel protesta, l-bib il-ktieb ta' ġob fil-Bibja, għalhekk ħafna nies ma jafux l-iskrittura, għax jaħsbu li aħna rridu noqogħdu hekk ngħidulu grazzi mulej tal-qed tibgħat lill-Mart jew il-Bibja mhux hekk, ġob jiċċellinġa lil Alla. Jgħidu le daw li qed jgħidu daw it-teoloġi daw in-nies tal-Knisja għalija ma jagħmel sens. Jiena mhux vera żbaljajt u jien mhux vera ħaqni dal-kastik li jmutu lit-tfal u jmut li kulħadd u nispiċċa marit. Sakemm jiċċellinġa lil Alla jgħidu nagħmlu dwell pratikament, ejja nitkellmu jiena u inti fehmni għalfejn jiena qed inbagħti, għall-inqas għandi dritt li fil-ħajja tiegħi jien inkun naf għalfejn ħadd li kollox. Ċiri f'mument il-ktieb ta' ġob jibda billi ġob kellu kollox. Flows, dar, tfal, familja, tifhem? Ġifieri, imma l-ktieb ta' ġob jispiċċa billi ġob jaqla daqqa kbira bla ma hemm xejn ħażin. Però eventwalment jirritornalu kollox aqwa le. Ma dik hija biċċa miżjuda mill-ktieb, x'imma nistudjaw il-Bibja jindunaw dik il-biċċa hija xi ħaġa miżjuda. Ma iktar importanti speċi minn dik minn. Ma il-fatt li l-bniedem anke s-salmi. Jien m'iniex familjari ma' l-ktieb ta' ġob, familjari ma' l-istorja, ma' ovvjament, mhux ovvjament, imma il-passaġġ qatt ma qrajtu. Kif irriżolvi ruħdek it-tensjoni bej bniedem bil-finitudni ta' għarfien tiegħu jiddibatti malla jekk ħaqqux dan il-kastik jew le u fil-fatt hu ġob ma kienx ħaqqu dan il-kastik kienet xi xorta ta' maħra. Manka l-iskrittura xi ħaġa impressjonanti fl-iskrittura li għandna ktieb li huwa ktieb tas-salmi, fi jekk l-iskrittura hija l-kelma ta' Alla l-bniedem, il-ktieb tas-salmi hija l-kelma tal-bniedem għal Alla. U iktar minn nofs is-salterju, minn nofs is-salmi. Lo ġejdi li dik għax għanna moħħi għamel tlet U-turns daqqa u kapriola blura. Ħraqtulek moħħu għara. Le, etnoħu baz. Imma etnoħu baz. Talla. Grazzi, vera grazzi talli ġejt. U vera kontet stra minn il-rakomandak kellu raġun. Ġab wahda tajba, Mark. Ġab ħafna tajba. Ħawatni, lejn kont nitkellem fuq is-salmi, is-salmi huma l-parti li l-bniedem qed ikellem l-Alla, mhux Alla qed ikellem il-bniedem. Ġifieri l-bniedem u ħafna minnhom huma talb li l-bniedem qed jagħmel veru fluġieħ għalfejn abbandunajtni, għalfejn tlaqtni l-bogħod. Tantu hekk li Ġesu Kristu fuq is-salib jikkwota sal 22. Alla tiegħi, għalfejn tlaqtni, għalfejn ħallejtni l-bogħod, għalfejn jgħaddu minn fuq il-barrin kollha u l-klieb iduru madwari u li ġibtni tertaqtni. Fil-Bibbija itħallina li jenna u jinaħseb jgħidulu lamentation li huwa tant importanti fil-bniedem jien meta tistudja il-bereavement. Waħda mill-elementi kbar ta' fejqan ta' bereavement meta jmutlek xi ħadd hija li l-bniedem għandu bżonn jiżvoga, għandu bżonn kultant jirrepeti 20 darba l-istess esperjenza. Għax aħna meta n-nies inħobbuhom l-unika mod li aħna nħalluhom ħajjin. Fatt biża kbir ta' min jitlef it-tfal li tintilef fil-memorja tagħhom. Għax aħna ħafna nies li nħobbu nħalluhom ħajjin billi imorru fuq il-qabar tagħhom, billi nitkellmu fuqhom, billi nkunu nixtiequ li ma jintesewx. Issa għalina din hija vera importanti li aħna fil-Bibja għandna momenti li l-persuni li għaddejjem mid-batija, ġifieri hemm kliem li l-ebda bniedem reliġjuż ma jkun kapaċi jgħidhom il-Alla, x'inkella n-nies ta' madwarna jiskandalizzaw ruhom.
U Luteru jgħid, jien ġobni ħafna Luteru, anke jekk huwa. Interessanti, għal jogħġbok Luteru, għax Luteru kien intelligentissimu. Imma kien intelligentissimu Luteru, ġifieri mhux kull ma' mill-Luteru kien ħażin, anzi naħseb ħafna mill-affarijiet kellu raġun. Isli Luteru kien fikni. Imma Luteru jgħid, għax inkellem marru ma' Luteru. Imma Luteru għandu mument li jgħid Alla żgur li jogħġbok ħafna iktar. It-talb tas-salmi. Li għajruħ lill-Alla tiran, għalfej ħatli, għalfej weġġajtni, għalfej ma bqajċ il-botu ħallejtni bil-kwiet, hemm salmi jitkellmu b'dan il-mod, għalfej ma dwari u diminara bis-sidlamijiet, għalfej ħallejtni nere lil ma baqgħet ilha saqon u ħallejtni ninżel l-isfer, l-Alla joġbu ħafna iktar dawn is-salmi li n-nies reliġjużi kważi jistħu jitolbuhom lill-Alla milli l-ħafna talb tal-qaddisin jgħidu. Għalfej jaħseb hekk. Għax kuddim għalla naħseb hemm iktar japprezza ħafna iktar l-onesta tal-qalb, ġifrina ħejjer immur quddiem Alla u nibgħatu jixxejjer lill-Alla, milli mmur quddiem Alla biex infaħru nirrodlu ħajja u minn ġewwa jiena verament indannat. Għax għalhekk hemm xi ħaġa ma nistgħux nagħmlulu jekk hu verament Alla li nikdiblu. U l-isbaħ ħaġa li nagħmel quddiem Alla u jien hemm dak huwa t-talb vera, li waqt li jiena qed nisprimi li l-nifsi quddiem Alla, jiena stess qiegħed waqt li qed nitkellem dabħal psychology, meta aħna nagħmlu counseling, waħda mill-affarijiet li nemmnu ħafna fija hija li waqt li l-persuna qed jesprimi l-problema li għandu, ikun qed jissortja moħħu. Fejnke jekk jien ma ngħid xejn, jekk qed jismani vera, diġà qed ngħinu jissortja l-problema. Issa fit-talb parti minna hemm ukoll li jiena. Moment li jimmuġuħ, moment li jimferħan, moment li jina dubjus, jina nista Alla ħajisma t-talb, mux bis li namel ġol knisja waqt li għat namel uddisa it-talb formali li jom iktub, imma Alla ħajisma iktar it-talba ta' xaħat li għat jajidlu għalfej t-laqtu għalfej mbqajġ viċin, mill it-talba ta' dik li għat jajidlu namel li joġob li l-ek, jina l-istan uqda l-kollox, imma ħajjita ma tiffigerjax ma dik it-talba. U jina sebx kinti nduna din libertà li jahna għanna, allura jina Alla ma jibqax ħadd li nibża minnu li l-ħarsni jitkellma zejda għax jaħraq l-irsini. Alla jisir espressjoni ħafna ikbar minn hekk. U naħseb hemmhekk huwa l-frustrazzjoni naħseb ma kif evolva l-Kristjaneżmu soċjalment, storikament, li kien hemm ħafna minn din l-impożizzjoni fejn inti ma tistaqsix, inti kollok biss fidi, inti m'intix ħieles biex ħwejjeġ li ġraw li jekk inti kellek traġedja f'ħajtek jew jekk inti kollok ħsieb pereżempju għamel żmien naħseb wieħed mill-iżbalji tal-Kristjaneżmu fej il-Kristjaneżmu beda jipprova wkoll jispjega dak li jsawwar in-natura b'mod li jinnega x-xjenza, pereżempju, u naħseb dak il-konflitt ta' impożizzjoni ta' li wkoll waslet biex ċertu xjentisti jiġu torturati, maqtula, biex kien hemm naħseb hemmhekk. Inti tlaqt minn Mallut, xi ħaġa importanti fir-reliġjon l-Udija hija l-intelligenza. Għalhekk imbagħad il-bniedem jista' jistaqsi lill-Alla, għax inti biex tistaqsi xi ħadd tkun intelligenti. Jekk jina ħanidħol ġoħanut u ħanixtri mobile. Jina l-ewwel nitrid inkun naf x'tipi ta' mobile għandu, jekk qatt ma smajt mobile, laqas inkun kapaċi nagħmel mistoqsija jekk nixtri x'iPhone jew mobile li mhux hekk. Issa, fil-Kristjaneżmu xi ħaġa li ġrat fl-istorja, sidi fl-istorja, hija l-injoranza kbira li kien hemm fil-Middle Ages. Mela ġara ħafna min-nies li kienu nsara, ġraw żewġ affarijiet kbar, il-Knisja naqdet mal-poter. Ġifri fl-800 aħna il-Knisja inaqdet mal-Holy Roman Emperor. Allura dejjem kien hemm ġlida minnu l-ikbar l-Imperatur jew il-Papa li jikkonsagra l-Imperatur. Sewa, għala dik kienet xi ħaġa żwieġ li kull meta jsir dejjem iħalli tfal leġittimi naħseb jiena. Ġifri l-Knisja kellha din il-problema kbira ta' power, meta l-Papa ma baqax iktar raj spiritwali, imma sar ukoll jilbes il-kuruni, jgħix ġo palazz, hija xi ħaġa li tmur il-bogħod ħafna mill-Vanġelu, ħafna. Sewa, u dibdi dejjem tiżdied, ġifri fil-Middle Ages di għandna ġli, jifri taqbduha fil-Middle Ages nistudjaw di dejjem tiżdied. Sa kemm in-nies ma baqgħux f'idejhom iktar il-Vanġeli, il-kelma ta' Ġesù, il-Bibja, Job, eċetera. Il-bnies bdew jibnu ħafna x'tgħid il-Knisja biss.
u bħafna superstizzjonijiet. U min, u di baqat nsibu għasallum ħafna drabi, ċfri jekk inti Lutero li għamil Lutero. Nsibu sallum. Kema unis li jmorru għara statwa tal-Madonna minn armandom lebda awareness ta' xin il-Bibja ta' minn għalla, imma l-istatwi ta' nistaw jisiru kol devozzjoni, imxu għara l-Madonna d-duluri ħafi u mbattaqla lek il-weda. Tija il-ġizirana, ta' nanna, għat il-fusir knisja, imbat inti ħajtek tiġi aħjar. ċuri daw il-ħafna maġija nejdila jena, għada teżisti. Uskotok daw numa ħmerijiet? Iktar mill-liħmerijiet huma espressjoni ta' reliġjożità naturali li għandu l-bniedem ġo fih. Imma li l-bniedem mhux qed illaqgħu mas-sors. Ġifieri ħafna drabi. Superstizzjoni li mhijiex iffundata f'xejn li inti tista' ssib evidenza. Sa fil-Middle Ages u fiż-żminijiet li qed nitkellmu fuqhom, di tant marret fl-esaġerat, ġifieri qed nitkellmu Luteru li kien bniedem intelligentismu. Lutero ma kienx baħnan, kien bniedem ta' intelligenza kbira. Meta niżel l-ewwel darba Ruma biex jagħmel pellegrinaġġ, u ra l-ewwel darba għax qed jagħmlu ġol Vatikan kif qed jiġbru l-flus għall-indulġenzi l-Papa kien qed jgħix ta' imperatur li waqqa' kull mem moħħu fl-arti u moħħu f'daqgħu il-ħin dan induna li hemm bżonn terġa' tmur lura beda jaqra l-Vanġeli, beda jaqra Littri ta' San Pawl, u nduna li l-fidi vera mhux dik. Il-fidi veri xi ħaġa oħra dali għedna fil-bidu, ġifieri x'kien beda jirrestawra dan il-fidi bl-intelligenza li kellu li kienu ftit in-nies li kienu intelligenti daqsu b'mod intelligenti, u l-ħin induna li hemmhekk hemm problema kbira. U daħal fi clash enormi mal-Knisja li kellha tinqasam. U jibda l-movement imma ħafna drabi li jgħid Luteru li llum il-Knisja wkoll taċċetta li l-fidi ma tiġix billi inti tagħmel xi ħaġa. Il-fidi tiġi billi jinti temmen fxaħat. ċe kinsi għettejt, għamel xaħġa, ħallas l-indulġenzi, għamel uddis għal-mejtin, għamel l-affarijiet, u għallon bat ħalsek l-ura. Jiminti b'xu mod dak it-twemmin biex ikun twemmin veru, irrit ikun ukoll espress b'xi xorta ta' azzjoni. Żgur. Ma sax nemmen bis f'moħi imma jista' jkollok l-azzjoni. Ma nemminiex imbagħad kieku. Eżatt, imma jista' jkollok l-azzjoni mingħajr ma jkollok l-esperjenza, tibqa relazzjoni. Firri ħanieħdu jekk jien għandi relazzjoni ma' xi ħadd, mela jiena għandi relazzjoni ma' tfajla u jiena ħanti rigal, mela għandi relazzjoni m'ommi ħanieħu sewwa u jiena ġej il-Mother's Day u jiena ħanti bukket fjuri. Jew xrajt il-qasrija, jew xrajt xi ħaġa sabiħa. Ir-rigal l-azzjoni qed jesprimi l-imħabba. Imma jien nista' nagħti rigal mingħajr m'hemm l-ebda relazzjoni għax inobbligat għax tieħu għalija kemm immorru tiġijiet li nagħtu rigali blanzita mingħajr sem għax ħadunna 150 euro jew m'hafx kemm. Jiġifieri u ħafna drabi fil-fidi se jiġri l-istess se jkollok ħafna reliġjon li minn barra tiddeletta hemm xi ħaġa. Ma minn ġewwa hija l-bogħod mis-sors. U iktar ma mmorru l-bogħod mis-sors, iktar ir-reliġjon jew il-fidi tiġi esperjenza li tinvinta, mhux esperjenza vissuta, u l-fatt li n-nies ma kellhomx din l-intelligenza li kellhom il-lut, għax lakin jaqraw il-Bibja, lakin jafu jaqraw, allura l-Bibja biddinila l-lingwa minja bil-Latin. Meta nbidlet il-lingwa tal-Bibja, fil-Bibja bil-Grieku bl-Ebrajk inkitbet sewwa, meta minja bil-Latin, il-Latin kien il-lingwa tan-nies, kiesu l-Ingliż. Bil-mod il-mod nisma' għawx ifmu bil-Latin, allura tat power kbira lill-kleru, lill-assessin, biex interpretaw, jażlu huma u jagħmlu l-biċċiet li jridu huma mill-iskrittura. Sepju jekk tinduna fl-iskrittura kemm hemm ftit fuq l-infern, ma tistax tifhem għalfejn kien hemm perjodu sħaħ li predikazzjoni kienet biss fuq l-infern u fuq il-mewt u fuq qed tifhem. Għax huwa teddida. Kienet teddida, imma jesproporzjonata. Il-Bibja xtejt jew il-Vanġeli x'jgħidu fuq l-infern mal-predikazzjoni kollha fuq l-infern, jiġifieri kien hemm sproporzjon kbir. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela. Xtaqt l-ewwel nagħti ftit kunt tista' issema Luteru u anke semmew l-indulġenzi u jekk nistgħu nagħtu sommarju ħafif ta' min kien Luteru, x'kienu l-indulġenzi u anke wkoll għandi dil-mistoqsija l-ispeċ ta'
qed jingħad li sewa l-Papa biex għamel dan il-kompromess u għamel dan iż-żwieġ flimkien mal-poter, allura mbagħad minn reliġjon saret qawwa politika li issa qed tissara biex issir l-iktar l-ikbar qawwa politika l-lumen u fil-Punent. Però illum il-ġurnata speċa xorta il-Knisja Gaudi mir-residwi dak li jgħet naqblu mażbalji ta' dak iż-żmien, xorta il-Papa jgħix f'palazz, mort il-Vatikan jien, u speċa l-ġubijiet li hemm. U ma meraviglja umana, ġifiri il-pjaċir li ħadd il-Vatikan kien oċejt biex bej il-pittura u l-istatwi. Mbagħad ma bdejt nistaqsi ma daw minn fejn ġew. Mbagħad tibda tiskopri li daw ġew għandna minn l-Ixandria, daw ġew minn dik il-battalja temmek, eċetera, eċetera. Biex il-fatt li l-organizzazzjoni li inti parti minnha inti llum għadha tgawdi mid-nubiet taħħa tal-passat u anka mill-vizjoni zbaljata tal-Knisja x'għandha tkun. X'tagħmel minnha inti? Ħarħan iddew biċċa. Fil-ewwel qed hija diffiċli ħafna biex inti tiġġudika tliet mistoqsijiet bro ta' Luther ma rispondini fuq din bad Luther għajdli fil-break. Mela, hija diffiċli biex inti tiġġudika u hija nġusta niġġudika realtà. Illum li saret ħafna żmien ilu. Nistgħu niġġudikawha għax hija l-bot imma ma fl-istess ħin il-mentalità u s-sitwazzjoni qed naraw mill-lenti għal kollox differenti. Ġifieri daqisu Malta jaħ niġġudika l-ġdida kbira politika li kienu fis-60s illum 80 sena wara. Ġifieri nistgħu nagħmluha u għandna nagħmluha imma l-kuntest ma nkunx fair man-nies li kienu hemmhekk għax il-kuntest kien differenti. Issa l-istess din il-ħaġa, ġifieri inti għandek persuna li kien Luteru, li f'mument fejn il-Knisja saret qawwa kbira, tifhem, Papa li anka jismu għażel li huwa Ġulju II. Ġifieri rid ikun Ġulju Ċesar il-ġdid, ġifieri kien daqsxejn mega ġifieri dan immaġina waqgħa l-Vatikan bena Vatikan ġdid, ġifieri dan kien hemm sitwazzjonijiet partikulari ħafna, tifhem Knisja li anka l-arti marret f'direzzjonijiet ġodda, eċetera. Ġifieri aħna diffiċli biex niġġudikaw ovvja li marret direzzjonijiet differenti mill-Vanġelu, għax ir-regola ta' min jemmen għandha tkun dejjem il-Vanġelu. Sal-Vanġelu Ġesu jitlob il-faqar tal-Ispirtu, Ġesu jitlob l-umiltà, Ġesu jitlob il-maħfra tal-idewwa, Ġesu jitlob il-non-violenza, tifhem, jiġifieri, meta aħna mmorru kontra dawn f'kull żmien u f'kull perjodu, dak huma r-regola prinċipali għal min mixi wara Ġesu, aħseb wara min imexxi. U għalhekk il-Papa li għandna, ġifieri waħda mill-affarijiet li vera nammira huwa l-Papa li għandna llum. Ġifieri nsegwi ħafna lill-Papa Franġesko, il-mod. Zebbi l-ewwel ħaġa li qal il-Papa li hemm bżonn li ssir konverżjoni f'Evangelii Gaudium fl-ewwel dokument li ħareġ sul-programm tiegħu għall-Knisja, qal l-ewwel konverżjoni li għandha ssir hija l-mod kif ngħixu l-papat. U biddel il-palazz fejn kien jgħix, biddel il-mod li jkollu miegħu il-Papa kien jgħix ta' re. Sa ftit żmien ilu qed tifhem jiġifieri dal-Papa. Il-papet li jippreċedu l-Franġisku kienu jgħixu ta' re? Diġà nbidlet ħafna. Ġifieri jisu fl-aħħar tas-seklu, ġifieri meta fl-1800 saret ġlida kbira l-Italja, jif minja fl-istorja tal-papat, jaf li sa l-1800 imma mbagħad bil-French Revolution, il-Knisja kellha bil-fors tbiddel ma sa dak iż-żmien il-Papa kien għadu re. Imma mbagħad bil-mod il-mod dejjem nindunaw li anke l-papiet li qed jintażlu, ġifieri l-papiet li jintażlu matul in-1900s kienu papiet kollha spiritwali, nies li jagħmlu għażliet, imma ovvja you are caught in a structure. Ġifieri din irid nifhmuha wkoll, ġifieri jekk jiena jibatuni Kappillan San Ġwan Malta. Jien nistaqbad l-arti li hemm San Ġwan u noħroġa barra fitri u narmija, ġifieri jiena wkoll hemm realtà ta' storja li għandha t-tajjeb u l-ħażin tagħha. Issa lil Vatikan inti għandek moment ta' arti, moment ta' affarijiet li huma vera sbieħ kif qed tgħid, u l-Knisja qiegħda tippreservhom daw kollha għall-umanità kollha għax ikun hemmx dawk l-affarijiet, tikul għandna. Jiġifieri jiena naħseb li għalkemm l-istorja ġiet kif ġiet. Illum ma nsibux li nieħdu ħsiebhom u nippreservawhom għall-umanità, jiena naħseb li hija xi ħaġa importanti.
tifhem? Jekk il-Knisja llum imma dawn isiru ċ-ċentru tal-attività tagħha, da bħal knejjes. Ġifieri Malta għandna knejjes huma monumenti ta' arti. Jekk il-Knisja u tiġri xi kultant, moħħha biss biex toqgħod tirrestawra l-affarijiet antiki u toħsib dan il-bini u dan tagħtih 90%. Allura hija vera xi ħaġa tal-biki, imma jekk inti għandek daw il-bini u daw il-postijiet, u ntuhom 20% tal-enerġija biex inżommuhom għal-nista warajna, dik hija xi ħaġa sabiħa, ġifieri jisek għandek teġġo palazz imminti l-importanza tkun il-familja, mekk awrit il-palazz li għandek. Ma nifhimx meta daw l-affarijiet nibdew nagħmluhom illum. Għax xi kultant f'Malta jkollna sitwazzjonijiet fejn għandna assisin li jivvintaw daw l-affarijiet mhux l-antiki jieħdu ħsiebhom, jinfqu ħafna flus biex jagħmlu affarijiet illum dik ma nifhimhomx jiena personali, imma li inti jkollok patrimonju artistiku li huwa wirt li inti tieħu ħsiebu, jien naħseb dik hija għax il-bniedem mhux spiritwali biss, il-bniedem huwa uman ukoll. Ġifieri imma li ġara f'Lutheru għax inti qed li kellni fuq Lutheru, Lutheru għall-bniedem li x'kien studja l-Vanġeli. U ra l-mod kif il-Knisja qed tgħix il-Vanġelu fi żmienu fil-1500 kienu tant differenti li hu fil-kuxjenza tiegħu ma setax ma jitkellimx. Issa ovvja jekk nistudjaw il-Lutheru nsibu li il-politiċi ta' żmienu il-Ġermanja li rridu jinqataw mill-Papa u mit-taxxi li kienu jituh, użaw il-Lutheru u l-ispiritwalità tiegħu biex jagħmlu ġlida lir-Ruma u jisseparaw. Huwa interessanti ħafna li jonġbok Lutheru ma nafx jekk t-identifikax ma Lutheru mux f'kollox, imma jiena naħseb din il-rebellioni kontra l-istrutturi Iva, jiena nħoss li jiena għetax naqra l-kodba li kiteb Lutheru u għandu riflessjonijiet dan ir-raġel impressjonanti kifet let, mux f'kollox għax inti jombat bħal ma jiġri kull darba jekk jiena għin t-għandu pozizjoni majna su plus li jgħidu għafkull argument meta nistudjaw il-communication jalmu jenna di. Jekk aħna nibdew minus u plus, innota il-politiċi. Jekk aħna bdejna li inti tgħid alla ma jeżistix inha alla jeżisti. Mela nagħmlu tliet sigħat jew kemm ħanagħmlu hawn. U jekk jiena u inti m'aħniex open, inti ħadd ġib ġo moħħok kull raġuni waqt għalfejn ir-raġuni tiegħek hija allura minus tiġi. U jiena nsib ir-raġunijiet kollha fej plus. U aħna nkunu bdejna minus u plus u nispiċċaw 10 minus u 10 plus, jifieri u di tiġri kull darba li jkun hemm konflitt. Meta jkun hemm konflitt imbagħad bniedem biex jagħmel punt jitlef punti oħra. U din tiġri fil-Knisja, x'il-Knisja rid tagħmel punt mod, Lutheru rid jagħmel punt mod ieħor, u allura mbagħad il-polarities da jsa jkollok kalamita. Il-polarities is-soltu jaqdu ma' xulxin, imma jekk teqliba ħajnbuttaw il-xulxin forever. Illum qbilna ma' Lutheru, ġifieri jekk tkun taf jiġifieri fuq il-kwistjoni teoloġika li kien hemm jekk il-bniedem isalvax bil-fidi jew illum illum il-Knisja Kattolika uffiċjalment taqbel mal-pożizzjoni ta' Lutheru, ġifieri just for the knowledge. Ħin minnhom però stqarrejt li il-Papa is caught in a structure. I don't feel like ma ħoss li dik hija interament veritiera għax. Il-Papa għandu l-aġenzija tiegħu jista' għażel li jkun f'dik l-istruttura, ma stembaħx filgħodu ma twilidx Papa. Twilet kellu l-mixja spiritwali tiegħu u għażel anzi huwa pjuttost avvent diffiċli ħafna biex issir Papa. Jiġri l-idea ta' caught in a structure ma naħsibx li hija fis-sens għalmenu kif qed nifhimha jien, ma naħsibx li hija analiżi korretta. Jien kont qed nitkellem fuq il-bini. Mhux fuq fis-sens jekk inti qed il-Vatikan, inti qed tkellem fuq il-Vatikan u inti għandek mużew li għal dawn l-aħħar 50 sena kien l-ewwel mużew fid-dinja li beda jiġbor l-affarijiet antiki. U dan il-mużew qiegħed hemmhekk bħal mija il-bażiliċi li għandna u l-bini li hemm. Allura dik hija struttura li inti għandek responsabilità u aħna naħseb hija importanti ħafna artistika li wieħed jieħu ħsiebha. Issa il-Papa tagħna Franġisko daw l-aħħar snin kemm ilu Papa, il-bidliet li jagħmel huma impressjonanti. Issa li l-Knisja jew in-nista l-Knisja mhux kollha jifmuh, jew ħafna ma jifmuhx, imma tant hemm bidliet kbar fl-istruttura tal-Knisja fil-mod kif imexxi l-papat, fil-post fejn jgħix, fl-għażliet li qed jagħmel, fil-kitbiet, fil-diskorsi li ħafna nies baqgħu. Fis-sens ta' l-ewwel vero ġobni meta bdejt titkellem fuq li tajjeb li nippreservaw il-weird artistiku għax għandu valur intrinsiku.
Però jekk nagħmlu dik il-ħaġa bħala priorità, mela hemmhekk jibdew il-problemi. Tista' tini b'mod dettaljat il-Papa Franġisku kif rjorganizza l-prioritajiet b'mod li huma aktar kongruenti ma' twemmin ta' dak li l-Knisja għandha tkun għal Father Martin. Mela, u għalhekk jiena ngħidlek il-verità għalhekk jiena nħoss din il- qed mal-Papa ta' ġifieri, imma ħlif meta ġew Malta rajtu mill-bogħod, imma l-iktar ħaġa impressjonani hija l-mod kif jgħix, fis-sempliċità li jgħix fiha. Ġifieri il-Papa jgħix man-nies. Jinżel jiekol ġo dining room li fiha jkun hemm ħafna nies. Il-Papa jiltaqa' ma' ħafna nies, jifieri l-Knisja qed inkollu tgħidilna tliet affarijiet viċinanza, kunu viċin in-nies. Ġifieri ma jridx ħafna strutturi li jbeduh min-nies. U jgħid li psikoloġikament marduh. Il-Papa jitkellem fuq il-miserikordja, għajni sima u n-nies, il-ħin kollu, u t-tenerezza, dawma tliet kelmi tal-Papa. Iġifieri, għanna. T-tenerezza? Il-miserikordja, l-ħnina li bdiem jisbalja, eżempju, waħda mill-statement vera sbieħ li jgħid il-Papa li huma kważi ġodda dawn, l-ebda bniedem għandu jkun ikkundannat ħajtu kollha għal xi żballi jagħmel. Hija kelma qawwija ħafna, ġifieri immaġina, ħanna ħodlok żewġ attitudnijiet kbar tal-Papa, ġifieri il-mod kif iħares lejn in-nies li fallilhom iż-żwieġ. Ġifieri sa tmien snin ilu, jien kont ġew saċerdot, quddiem ċirkustanzi ta' nies li fallilhom iż-żwieġ, il-mod kif aħna l-Knisja konna nħarsu lejn l-annullamenti kien ħafna b'mod legali. Ġifieri daw kienu jafu x'inhuma jagħmlu dakinhar? 20 sena ilu, 15 sena ilu, fil-annullamenti kienu joħorġu wara ħafna snin, kienna ħafna regoli li kienu partikolari. Nitkellem fi żmien issa, mhux nitkellem fl-Luteru sewwa. Ġifieri il-Papa u għamlu sinodu sħiħ fuq il-familja, illum qegħdin irrikonixxu li hemm bżonn inbidlu l-viżjoni. Li hemm bżonn li anke l-mod kif naraw l-annullamenti, eżempju jekk xi ħadd fallilu żwieġ. Ċirkustanza li żwieġiet qed ifallu kuljum. Ġifieri minn flok naraw biss il-legaliżmu tagħha, jekk legalment hija, imma rridu naraw ukoll psikoloġija tagħha, it-tbatija tagħha, rrid naraw ħafna affarijiet differenti. Fil-fatt il-Knisja bidlet u biddel litteralment il-liġi tal-Knisja biex tikkonsidra realtajiet ġodda. X'ex affarijiet li kienu għalija kienu nġusti fejn bniedem fallilu żwieġ ta' 30. U ħanti annullament f'maġina mara, fallilha żwieġ ta' 30 sena. U ħanti annullament ta' 45. Di jina li tilha kull possibilità li jkollha tfal, li tibni familja, ġifieri illum qed neħod eżempju wieħed li kellu jiġi minn fuq da ma setax jagħmilha, ġifieri anke jekk jiena illum eżempju aħna qed nagħtu possibilità fil-Knisja li l-bniedem jimxi mal-kuxjenza tiegħu, ġifieri jekk jħoss anke jekk ma jħroġx annullament, imma jekk fil-kuxjenza tiegħu quddiem Alla dak iż-żwieġ jiena kien żball kbir. Fil-bniedem jista' jagħmel deċiżjoni. Ġifieri qatt ma kienet fil-Maġisteru tal-Knisja. Eżempju post ieħor li nara importanti, eżempju waħda mill-affarijiet kbar fid-dinja tal-gejs, ġifieri għal ħafna snin fl-istorja tal-Knisja, aħna kellna rapport mill-iktar ħażin ma' persuni li għandhom orjentazzjoni differenti, ġifieri jaf kemm ġejna n-nies ibatu fuq għadi l-ħaġa, u ħafna drabi l-liġijiet tal-Knisja kienu jpoġġuna f'kantuniera. Li anke kien tikollok opinjoni differenti, imminti parti minn realtà. Ma tistax, ġifieri il-Papa bil-famuża statement tiegħu kif sono io per ġudikare meta saqsew fuq l-omosessuali, meta qal isma' jekk xi ħadd qed jgħix il-Vanġelu u qed jipprova jgħix il-ħajja nisranija, min jien jien biex niġġudika quddiem il-mulej jekk hux qed jgħix tajjeb jew ħażin? Dik fetħet toroq kbar. Il-fatt li l-Papa li għandna ma kienx miftuħin mal-Papa ta' qabel eżempju, qed nitkellmu fi żmien qasir. Partikament, il-fatt li jiena bħala presbiteru, bħala saċerdot, għandi libertà kbira li naħdem ma' persuni t-orjentazzjoni sessuali differenti li nagħmel mixja magħhom li mnaqti jiena l-oratorju fil-esperjenza tiegħi kelli ħafna persuni li jiġu fil-komunità, jiġu għall-Ewkaristija u jħossu din il-kriżi interna u forsi. Imma l-fatt li bnejna relazzjoni, l-fatt li jiena għandi possibilità li nimxi li l-ħin kollu jitkellem il-Papa li qabel maħna nagħtu sentenza li xi ħadd niddeċidu, aħna rridu nimxu mal-persuni, first we have to listen. Issa din hija xi ħaġa vera tal-Vanġelu. Ġesu qabel ma qabad ikkundanna xi ħadd l-ewwel jisma'. Fil-Knisja kienet nieqsa ħafna din li nisimgħu, ġifieri aħna teachers, and if we're teachers, we have to teach. Il-fatt, u n-nies ħafna drabi meta jirrabjaw għall-Knisja, ħafna drabi din rabja hija għax din l-attitudni għadha fina t-nies tal-kleru. Però isu din ir-rabja vertu ġobna taħdida.
għax jisu din ir-rabja inti m'għandekx disprezz liha, anzi tissimpatizza magħha u jien inħoss li din ir-rabja li hemm nisla minn uġieħ ġenwin bħal ma tnajdu żwieġ l-omosessuali. Qed jisforza il-Knisja biex tagħmel autoanalizi sobrija ħafna. Sal-punt li daw il-lamentations biex nibqaw fliċa fuq il-frażoloġija biblika. Qed jaslu sal-quċċata tal-Knisja u l-Knisja issa qed taħseb kif x'inhu l-irwol tagħha fid-dinja moderna. U it-taħdida kollha li kellna s'issa tmur interament lil-hin minn ħwejjeġ superstizzjużi mill-fatt li hemm divergenza fuq l-afterlife, per eżempju, li inti qed titħaddet fuq elenku preskrittiv ta' kif wieħed jista' jgħix ħajja li fiha jattwalizza l-potenzjal tiegħu mingħajr ma jweġġa' lil-ħadd ieħor. Vera toġobni u naħseb jeħtieġ li l-Knisja tibda titkellem ħafna iktar b'dan il-mod, anke għax fil-kuntest preżenti, storiku, kulturali, fejn għandek il-liberaliżmu li qed jipprevali. U jien m'għandix problema bil-liberaliżmu, għasib li jiġifieri il-liberaliżmu huwa intrinsikament ħażin, pereżempju il-Helsin mill-iskjafet huwa kunċett liberali. Però wis inħoss li minnaħa l-oħra, naħa l-oħra tal-miżin li huwa l-konservattiviżmu li jibbilanċa li joħloq dak l-ekwilibrju soċjali li jġib progress sostenibbli. Il-konservattiviżmu illum il-ġurnata jien f'ċertu ċriki ta' nies akkademiċi, intellettwali, artisti, jekk ngħid, isma' ma hemm elementi fil-konservattiviżmu. Konservattiviżmu, inti trid taħraq il-gejz, inti biex ta' Hemm problema li jisu l-konservativizmu, hemm bżonn li nerġgħu nistudjaw. Jiena nqis ħafna is-soċjetà jisu għandek dan id-dialogu bej rajtu Star Wars, bej Yoda li huwa x-xempju tal-konservativizmu, speċa dawk l-idejat antiki li ilna niddistillawhom eluf ta' snin u bil-kalma kollha mingħajr ma niġru ħa nitkellmu. U għandek il-Luke Skywalker li għandna dajrit jaqleb id-dinja. Imma il-konservativizmu mingħajr Luke Skywalker ma jimplementax ruħu fid-dinja. U Luke Skywalker mingħajr il-Yoda da ħajmuru ħajġibuh trieta. U speċi ta' verat nħu bħal-sama. U fil-knisja imma fil-knisja daw it-tnejn huma vera importanti. Tradizzjoni tal-knisja, nidwa tradizzjoni, mux tradizzjonijiet, fil-sens dak li qed jgħaddi tul is-sekli li aħna ma nistgħux naqbdu nbidlu ħaġġej mill-Vanġelu, ir-rut tiegħu. Imma iż-żmien tal-lum, ċuri għandu waħda mill-omeli l-Papa jien vera toġobni meta beda jgħid li l-Vanġelu jgħidilna Ġesu jgħid li r-rajt tajjeb jitlaq id-99 biex imur ifittex waħda. U malli jsiba jagħmel festa bija. U l-Papa jgħid f'din dan id-diskors li kien qed jagħmel. Jgħid illum fil-Knisja mhux telqet waħda u għandna d-99. Jgħid fil-Knisja hemm waħda u d-99 telqu. Jgħidu ħafna drabi ħafna minna tal-Knisja nispiċċaw ma' din in-naġa waħda jgħid noqogħdu nippetnaw wa naħslu wa noħdu ħsieba u ninsew li hemm 99 persuna li qed ibatu hemm barra. Ġifieri qabel ma naraw l-emil tan-nies, jiena u d-diffikultà tal-Papa hija li u dinja ġdida ħafna fl-ambjent tal-Knisja, li inti għandek kraj tal-Knisja li b'mod uffiċjali qed jgħidilna biex nbidlu. U r-reżistenza qed tkun minn taħt. Ħafna drabi fil-Knisja hemm reżistenza biex nitbidlu skont kif jixtieq il-Papa, li s-soltu tkun bil-maqlub, il-bejż irid ibiddel u fuq ikun l-iktar ħaġa li żomm il-bidla mill-issir. Bħalissa għandna xi ħaġa hija bil-maqlub li inti għandek xi ħadd li nnammiraha eżempju l-Papa regolari fejn ġi Malta ta' importanza kbira li jmur jiltaqa' mal-emigranti. Ġifieri Malta għax mal-patrijiet u s-sorijiet. Malta għax ma, ġifiri, il-maġġoranza kbira, l-ħin prinċipali kienet f'dan il-moment. Ġifiri, kull nhar ta' ġimgħa jmurġu ħabs il-Papa, jmurġu nisa abbużati l-Italja, jmur, ġifiri, dawk għalija huwa l-mod kif dan qiegħed juri lili bħala saċerdotissa, li din titkun parti mill-ministeru tiegħi, jien ma nistax inkun qassis noqgħod ġo sagristija nhar mal-Knisja u nżarma u ma niġu naqgħu inqum min-nies li għaddejjin madwar bidba tiegħek kbira.
Nofri lek bil-rejo. Għaddim ħaċ l-mata. Sannu għara. Kammin diplomatiku. Tajjeb, tajjeb. Uxisima strada stretta? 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 Thank you. Ovvjament, bil-konna ta' tużjani storiċi kolla taħħa. Mela, fejħan għadu għadi, bro. Isma, all right, mela, ħagħuħra li xtaqt nitħaddet naqra dwar miegħek, hija l-idea ta' sagrifiċċju. Jiena nħoss li waħda mill-ikbar preġi tal-kristjaneżmu huwa l-affinità tiegħu għas-sagrifiċċju. Ħafna nies jaħsbu li l-sagrifiċċju spexxa huwa dar ritwal arkaiku li spexxa da affarijiet ta' nies primittivi li nħorġu naħar u naġa u hekk. Però dak huwa fil-fema tiegħek kien biss drammatizzazzjoni ta' sagrifiċċju x'inhu. U mbagħad terġa' fil-kuntest tal-idea terġa' iktar antika reliġjuża li l-ħajja hija sofferenza, is-sagrifiċċju li għalmek fil-fema tiegħi u meta implementajta f'ħajti ħajti jimxiet il quddiem ħafna huwa li jiena nista' nċaħat li l-nifsi llum ħalli għada ikun aħjar. Issa inti tiltaqa' ma' ħafna żgħażagħ. Meta tiltaqa' magħhom dawn iż-żgħażagħ u anka fil-kuntest liberali li qed ngħixu fih. X-relazzjoni għandhom ma' sagrifiċċju u inti spiċna kif tipprova tqarrabhom lejn dan il-kunċett jew huwa kunċett li tibda titkellem dwaru għax kif tibda titkellem fuq ċaħda u daw l-affarijiet spiex ta' tgerrixhom. Meta tkellmu sagrifiċċju għandi dur randan. ċħad jaqbadni ħafna daħ, dis-sena jinkont matfali, għanna skola, għanna skola Sant'Akta, u dis-sena meċċejt ras il-random ġor skola, matfall. Tatfall zar, sewa, ġifiri primarja. U għettilom xinu r-randan, u għu ħagġa li jgħidu li kitfali, ja, sagrifiċu fader. Jina jgħi ċaħatu jgħid li l-ewel aim ta' ċaħġa sagrifiċu. Jgħidu thank you very much, keep it for you. Ġifiri aħna l-aim ma mhuwiex is-sagrifiċu, għadhom kien. L-lejmer tikun xi ħaġa oħra, jisek inti għandek koppja li jinħabbu, irridu jiżewġu, jafu li għandhom bżonn jixtru dar, jixtruq jixtru dar sura ta' nies, imma dik id-dar timplika li jirranġawha, inatfuha, jiżbawha, jissagrifikawha għax biċċa mill-paga tittoħroġ għall-ġollon. Ġifieri jekk inti ħanibdew minn dan mingħajr ma nitilfu lejm għalfej qed nagħmilha din il-ħaġa. L-istess, suġi, fi jekk jħan istudja, mela jina ma nibdix tgħid li kemm ħaddum tistudja, kemm ħad tagħmel, kemm l-ewwel ħanejt, jina nixtieq insir qassis, jina nixtieq insir tabib, l-ewwel trid tibda minn x'imkien. Issa jekk jina nixtieq insir tabib tfisser li għandi sitt snin li ġejjin, jina rrid nistudja, rrid naqta' ċertu ħruġ, rrid nagħmel ċertu affarijiet biex insir tabib fi din it-tbatija, l-istess kellna fuq ġim, fejn hemm hawn nies illum imorru ġo ġim. Jamlu tajjeb, fis-sens, imma dik tfisser li inti titbati. Titħossok muġuħ, m'għandekx xabti tmur, kull min jagħmel sport, jagħna nammira ħafna forsi minix sportiv, imma min jagħmel sport, irid disċiplina magħha, ma nistax nagħmel sport illum għandi jabti timmur nagħmel ġirja u għada u pitada ma nagħmilix, jiġifieri meta qed nitkellmu fuq sagrifiċċju irid ikun dejjem fil-kuntest ta' realtà ta' aim ikbar. Jisu koppja li qed jiddeċidu jkollhom tarbija qed jagħmlu sagrifiċċju għandha 9 xhur pregnant. Qed jagħmlu l-ewwel żmien tibki tajja tqumu bil-lejl, imma lejn ma kienx jkollhom dan l-istorbju kollu, lejn hija li jkollhom it-tfal. Issa magħha din biex ikollok it-tfal titħallas dan il-prezz. U jien nemmen li fil-ħajja nisranija sagrifiċċju biex tħobb, għax ultimately l-ħajja nisranija aħna nkunu ġġudikati fuq l-imħabba. Ġi meta jiena nieħu dan il-punt jgħid San Ġwan tas-Salib, imma jiena verament nemmenha. ċur jalla li mux ħaj ġudikani kem għamilt qoddis u jekk jina x-assejis jom minix, għalla ħaj ġudikani firri fuq kem inħob. Firri jina fil-ħajja tijaj, dak li qed nagħmel, għax nisa nibni da kollu biex nibni l-ego tijaj. Biex jina nonfoħli l-nifsi, ġifiri kem għamil ġid, kem jina importanti, jekk jina fil-fat fil-qalba tal-fidi nisranija għal-misteru tal-ejt, li jinti l-misteru tal-ejt fisser biex tasal għal-qawmin, tid bil-fors taddim il-mewt. That's the passage. Biex xi ħaġa tikber fi San Paolo jitkellem fuq il-mewt bħala żerrija, meta jgħidulu kif ħanqumu aħna x'ġisem ħajkonna meta nqumu.
Tifem? U San Pawl jgħidhom isma' sabiħ, aħna mhux ħan nequmu b'dan il-ġisem li ħajn difen, dak qisu żerrija. Meta tiżra żerrija fl-art, inti tiżra żerrija tordoma, toqtola, dak li joħroġ minn dik iż-żerrija ħajkun għal kollox differenti miż-żerrija, anke jekk twielet miż-żerrija, ħatoħroġ fjura, ħatoħroġ siġra, ħatoħroġ xi ħaġa oħra. Ra ħatoħroġ minn dik iż-żerrija, imma mhux ħaterġa' tiġi. U fuq livell bioloġiku għandu interament raġun. Hemmhekk l-xjentisti jaqblu ma' San Pawl. Naħseb id-diverġenza sir meta minn dik iż-żerrija ħajinbet ukoll il-kuxjenza tiegħek bħala kastija bħala John li mbagħad minna ħatoħroġ is-siġra ġdida imma taf li xi darba kienet John. Imma x'kien tmur lejn din id-DNA, jiena nemmen ħafna fid-DNA tal-Eight fim madam l-affett li skoprejt bħala. Bid-DNA tal-Eight tal-Easter. Għax hija d-DNA ta' kollox. X'rin jekk għandek bniedem mela aħna twilid nażar. Sirna zazax, fil-żożija hemm l-iktar moment li bniedem qed jiżviluppa fil-mod tagħna wa l-isbaħ li jkun, l-iktar li għandu enerġija, imbagħad din il-ħajja tibda bil-mod il-mod minn sekemm tasal għall-mewt. Ċuri aħna siġra, tikber għandek il-moment li it-blossims, l-iktar moment importanti tkun sabiħ bħalissa f'Malta, meta jkollok ġnien, jiena l-kunvent għandna ġnien kbir, x'kien noħroġ mill-kunvent għandna ħafna larinġ. Aħna ir-rieħa li hemm bħalissa tal-larinġ hija impressjonanti, il-fjuri, iż-żgħar. Ċifieri, imbagħad jiġi moment li daw jaqgħu kollha jiġu weraq sakemm terġa' tiġi l-frotta. U l-iskop tal-frotta fil-verità fin-natura mhix li tikolla. Aħna nikluhom. Ma l-frotta hija li tagħmel iż-żerrija li terġa' taqa' din u tella siġra oħra. Ċuri x'kien tmut, x'kien tagħmel dal-proċess kollu tasal fl-aħħar għalina infaqat spiċċat, l-iskop tagħha fin-natura hija li terġa' taqa' fl-art u terġa' tella siġra oħra. Ċifri dan jgħod f'kull ħaġa kif jekk taqbad id-DNA tal-umanità, għandna DNA li fija aħna nemmnu li huwa l-misteru tal-Eight li hemm xi ħaġa li qed tmut imma minn dik iż-żerrija li twieldet ħadd itwieled xi ħaġa oħra. Ma mhux dik mhux espressa fix-xewqa tagħna li nipprokrejaw? Ukoll. Il-prokreazzjoni dik li il-bniedem. Ix-xogħol ta' kull organizmu fl-esistenza. Issa għal minn jemmen dik ix-xogħol ma ġietx hekk bl-arja, dik hija d-DNA ta' kull ħaġa li hawn fid-dinja. Dan li qed ngħidu aħna fuq il-mewt, ġifieri hemm mod kif siġra ma tmutx hija billi tipproduċi hija żerrija oħra, tivvinta kull mod ta' frott. Xi impressjonanti, ir-rieħa, it-toma, il-ħlewwa biex l-safar joħduha, iġorruha x'imkien ieħor, jikluha, ikakkuha x'imkien ieħor biex tagħmel il-frott x'imkien ieħor. Inti timpressjonani. Din hija meraviglja, ġifieri il-meraviglja li hija din ix-xewqa grandjuża dejjiema tal-ġeni tagħna u mhux tal-ġeni tagħna biss, anke jekk innaf. Fenek ikun qiegħed għaddej fl-aħrax u jara jilmaħ serb, ħajara kif ħajamel biex da jkompli, jekk inti tkun qiegħed għandna Nebraska u tinserta ors mal-orsijiet tfal tagħha, diħa ġibek trieta għax hi l-interess, l-ikbar interess li għandha li l-ġeni tagħha jkomplu jidwu fil-ġeni, ġifieri dik il-meraviglja tal-evoluzzjoni u dik il-xewqa eterna perennjali li aħna nibqgħu ngħixu hija minna. Però mbagħad hemmhekk fejn. Issa l-ħajja nisranija taqbad din ir-realtà għalhekk timpressjonani. U titrasposi. U titfaħħali anke l-ħajja tagħna. Jekk in-natura kollha għandha din il-loġika ġo fija, ġifieri xejn San Pawl sewwa, jiena jiġobni ħafna San Pawl, ġifieri il-loġika ta' Pawlu hija partikulari ħafna. Tim tiegħu wallha il-kapitmusa. Imma tant hija impressjonanti li jaqbad din il-loġika u fl-aħħar jgħid li l-fidi tagħna mhijiex kontra din loġika. Bħalma l-fidi tagħna mhijiex kontra l-umanità, iktar mal-bniedem il-Fathers of the Church San Irineu fis-sena 200 jgħid the glory of God is a person fully alive. Din vera ta' ġobdi, fil meta bniedem qed jgħix il-potenzjalità kollha tiegħu, saħħtu l-intelligenza, ġifieri mhux talli alla ma jtieħodlok xejn, ġifieri inti ħad tkun il-glorja tiegħu. Isu inti għandek tarbija din it-tifla jew tifel jekk ħajjikber, jekk ħajsir intelligenti iktar minnek, jekk ħajkollu inti ħajkun il-glorja tiegħek, inti kull darba tgħid dak ibni. U dawn huma temi li huma rikorrenti u perswas li inti tafa dil-ħaġa, dawn huma temi li huma rikorrenti
f'ħafna skejl tal-filosofija, et inti titkellem fuq l-attualizzazzjoni ta' Maslow, l-individuazzjoni ta' Jung, jenna fjek tmur anka tok illum il-ġurnata, jenna forse għan banalizzata, Tony Robbins u jgħid jgħidlek, you have to be your best, the best, anka kelli l-nila ġus għawek li kien qed jitkellem fuq the best version of yourself. Ġifieri, istra il-Knisja, jew il-Kristjaneżmu, ħana ngħid il-Kristjaneżmu, fem li dak huwa almenu fil-kuntest terrestriali il-kwidita ta' dak li għamlek. U meta Jung jistudja l-archetypes, jitkellem propju fuq dawn. Rieħed jitkellem l-umanità f'kull kultura u studja ħafna kulture ġabarhom ħafna, fl-umanità hemm archetypes. Li qegħdin f'kull imkien, issibhom fil-Kristjaneżmu, għax din hija ż-żerrija, il-Knisja temmina wkoll din, li ż-żerrija tal-verità ma baqgħax biss fuq il-Kristjaneżmu. Imma li kull reliġjon, ma kienx teżisti jesa f'sitt żmien ilu, li kull reliġjon għandha fiha ż-żerrija tal-verità. Issa hu il-Hindu, eżempju. Il-rapport li għandu ta' ġentilezza man-natura, mal-annimali, mal-affarijiet, għandha laqas nibdew bihom. Li huma valur importanti uman li l-ġentilezza mhix biss mal-bnedmin, imma l-ġentilezza hija wkoll illum qegħdin nitkellmu ġifieri l-enċiklika tal-Papa fuq in-natura hija bomba kbira, ġifieri aħna qed naqirdu n-natura tagħna. L-arja li qed nixorbu minna l-ilmijiet il-baħar, jekk aħna daħan, jekk jien dan, jekk jien għad-dar tiegħek kien tiqabbatta, tippretendix li mbagħad ħadd mur torqod il-lejla ġewkam tas-sodda għax kun qabbadt l-ambjent li inti tipposta jiġu fih. Issa, ħafna drabi dawn huma importanti ħafna, ġifieri il-fidi vera, min għandu fidi vera, min għandu spiritualità vera, ma tistax tbedu mill-oħra, ma niġux minus u plus black and white, imma li l-oħrajn jistgħu għandhom parti mill-verità li qegħdin jiżviluppawha b'mod ħafna iktar profond, forsi iktar minna, għax qed jagħtu enfasi iktar minna. Fuq l-arketipi ta' Jung. Mela, waħda mill-arketipi ta' Jung huwa l-figura messjanika. Tal-figura li jissagrifika lilu nnifsu biex jifdi lill-umanità fil-kas ta' Kristu jew lil nisa f'kuntest minna f'komunali. Però hemm figuri li preċedu lill-Kristu li kienu messjaniċi li jgħaddu mill-istess proċess li għaddi Kristu. Jidher li għadha li jekk tista' forsi hawnhekk t-korreġina xie jafandi għandi xie ftit zbalja. Imma, per esempio, l-Alla Bal, B-A-A-L, jidri li wkoll li dak kien għalla messjaniku. Tal-fertilità. Mela forse mhux bal. Imma forse jek tista' tfittex messianic figures preceding Christ, xi ħaġek. X'tagħmel minn dan il-fatt li kien hemm dawn il-figuri li għaddew mill-istess traġit tal-mulej. Però mhumiex parti la mill-liturġija kristjana, spiex ta' huma xi ħaġa li antiċipaw il-Kristu. F'dawn aħna rridu naraw. Jiena ftit l-knowledge li nagħmel fina l-iktar hija fuq il-Latin Amerika, jien kont il-Peru. U nabdaq xejn fuq l-inkas, sagrifiċċji tagħhom, eċetera. Meta marru l-ewwel insara hemmhekk, ġifieri meta minna l-konkwista. Li ma tantx kienet sabiħa, ġifieri. Imma hemm patri li meta mar il-Messiku u beda jara l-mod kif huma jaħsbu, daq qabbilhom ħafna mal-Kristjaneżmu. Sidaw ma kellhom l-ebda x'jaqsmu mal-Kristjaneżmu, il-mod li xi ħadd imut biex qed iħajja l-ħadd ieħor, il-mod jiġifieri kien hemm min kien kapaċi li daw jaqgħodhom flimkien. Ġifieri u aħna dan tkun hemm rispett kbir għax il-bniedem. Jiena nemmen ħafna li bniedem alla taħ l-intelligenza u ma jistax ma jużaħħiex din l-intelligenza, jekk ma jistax ngħidlek biex temmen falla fejn tajtek xi ħaġa. U biex inti tasal għandi dik it-tinsija. Il-fidi mhijiex nuqqas ta' intelligenza, il-fidi hija beyond intelligence, which is different, but not against intelligence. Fil-fatt hemm enċiklika tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni jitkellem fides et ratio, il-fidi u l-iħsieb li jgħid li huma żewġ wings li l-bniedem iwaslu ħall-verità. Memx wing wieħed u kif qed inti qabel il-Knisja ħafna drabi ma dawn ix-xjenzati
Galileo Galilei, etc., daħlet f'konflitt ta' power iktar mill-li konflitt ta' intelligenza, għax mi ħaj id-deċidi jekk ix-xemx hija x'ċ-ċentru tad-dinja jew id-dinja ċ-ċentru tal-univers, tifhem? Jiġifieri l-Papa qal niddeċidi jiena. Imma jekk ma kienx ifhem fix-xjenza, illum tlab niħskuża lil Galileo wkoll wara ħafna żmien, jiġifieri jien naħseb iktar ma nirrealizzaw li dawn huma areas bħal mill-psikoloġija. Fi knisja fil-bidu kella jiena naħseb kull istituzzjoni għandha reżistenza għal dak li hu ġdid. Jiġi minn fejn jiġi, istituzzjonijiet politiċi, istituzzjonijiet ta' nazzjonijiet, istituzzjonijiet reliġjużi. Imma fil-verità dak li hu ġdid jista' jkun għodda ġdida biex tgħin il-bniedem jidħol f'iktar profondità ta' dak li hemm hemm fih. Ġifieri, eżempju, waħda mill-affarijiet żbieħ li jiena esperjenza li kelli l-Oratorju Breaker Carr hija korsijiet ta' psikoloġija. Ħafna nies kienu jiġu nagħmlu korsijiet fuq ansjetà, fuq biża, fuq paternità, fuq maternità, fuq family dynamics, fuq self-awareness. Dawn huma għodda importanti ħafna għal min jikber fil-ħajja nisranija. Ma nistax il-bniedem nagħmlu kif jgħid ir-rużarju u noqgħod nagħmlu biss kif jgħid il-Bibja. Il-bniedem biex isir sħiħ għandu bżonn elementi differenti bħal għandu bżonn l-arti, bħal għandu bżonn il-kultura, bħal għandu bżonn il-mużika, bħal għandu il-bniedem ma tistax biex ikun sħiħ ikollu erja waħda li żviluppa. Il-ġisem kollu jrid jiżviluppa, sa xejn tisma' ras iżviluppa tad-adult, ma ġismi baqa' ta' tifel żgħir. U jiena nemmen li nisrani vera waħda mill-iktar elementi li jista' jipproklamen barra li hu nisrani billi jgħix umanità differenti. Jekk bniedem iħares, jekk bniedem ma jemmix. U jiena nemmen ħafna fiha din. L-unika mod li nistgħu nevanġelizzaw illum mhux billi nagħmlu xi billboard jew noħorġ nikkundannaw in-nies. L-unika mod hija jekk xi ħadd jara koppja, jara bniedem u jgħid dan għalfejn jgħixu ħajja sek sabiħa. Għalfejn dawn fil-konflitti kollha li hemm fil-ħajja kapaċi jsibu ħin għal xulxin, għalfejn dal-bniedem mhux irrabjat, għalfejn dal-bniedem ġenerus, għalfejn daħħafer xi ħadd li weġġaw. Jekk in-nista madwarna jiena ħossalija, jekk xi ħadd jaħares lija u jarani saċerdot kuntent, jista' jitħajjar biex isir qasis, mekk jarani irrabjat, indannat, imdejjaq, depressed, jgħid nilħaq kollox barra bħal dak ir-raġel, qed tifhem? U jiena nemmen, fatti t-tielet aspett l-ewwel għedlek l-ewwel kelma il-Knisja għandha ġifieri r-rivelazzjoni, imbagħad hemm il-komunità, toħloq komunità ġdida, ma mbagħad tagħti xhieda. Ġifieri n-nies hemm barra jistgħu iduqu għadin, din jisa appetizer nistgħu nagħmlu. Inti kif qed tgħix kuntent, mela jaduq stil ta' ħajja differenti. Ma dak li ħajduq irid ikun differenti. Ġifieri jekk jiena nġibek il-Knisja, jekk inti qed li ilek ma tiġi l-Knisja. Sewa, ġifieri jekk jiena ħanġibek għar-rispett tiegħi ħad iġi darba, ġas tal-witċi. U inti l-esperjenza tiegħek ħadd tkun boring ta' kif tlaqt. Isek morġu restorant, kil xi ħaġa għamlitlek food poisoning. Għaddew 20 sena, ngħidlek issa nbidel il-management u hekk erġejja kul, terġa' tiekol, terġa' tieħu l-istess plat u jerġa' jagħmilek food poisoning, għandek 20 sena oħra ma tiġix. U jinħoss li hemmhekk huwa l-mod li l-Knisja titbiddel il-metodi tagħha. Biex meta aħna nħajru lill-oħrajn biex jiġu biex jagħmlu esperjenza, dik l-esperjenza tkun xi ħaġa qed tagħtihom il-ħajja, mhux xi ħaġa li qed tillimithom. Mela ħa saqsik istoqsija personali ma nassa l isma itfa' waħda itfu li jsir kultant li jsir jaqbad tad-diziffa u ma jkta dvem f'nuftit. Bniedem bħali li jiena għamilt traġitt ġifieri mhux biex nkun mediokri jekk ngħid esperimentajt bil-Kristjaneżmu, għamilt ħafna żmien esperimenta bil-Buddiżmu, għadni sal-lum nagħmel ħafna meditazzjoni, insomma. U llum qiegħed f'punt f'ħajti fej jien bniedem riflessiv ħafna, għandi relazzjoni tajba ħafna mal-mara, mat-tfal, bniedem kuntent, partikolarment meta nikkuntrastani mal-bniedem li kont 5 snin ilu, 6 snin ilu, fej kont bniedem id-disprat ħafna. Jien xorta fil-fema tiegħek għandi bżonn nfittex il-Kristjaneżmu jekk jiena nħoss li dan il-bilanċ, dawn il-valuri li aħna qed naqblu huma għandhom ikunu n-nukleju ta' ħajja tajba li minnha ħadd itnisser ħajja ta' individwu tajb. Xorta għandi hemm xi ħtieġa li jena għadni ma rafċ fil-fema tijak? Għanejdlek, snin ilu kont nistudja l-Irlanda jena studjajt l-Irlanda, u kelli raġel miħej, kien iħobb ħafna l-mużika klassika.
jima kħed toġobni xie l-muzika klassi, dak iż-żmien, sawa kelli 27 jiena u dar raġel kellu xi 50 u kħed jagħmel masters miegħi. U sirna ħbieb, konna qed nagħmlu l-istess kors flimkien, u kien jgħid li inti qed titlef ħafna li ma tħobbx il-mużika klassika, ejja miegħi kunċert. Min kont ngħid li ma toġobniex il-mużika klassika, toġobni mużika oħra, kien jaf noħob ħafna l-mużika, imma mhux il-klassika. U dan bil-mod il-mod dik is-sena li għamilt nistudja jiena kien joħodni kunċert. Fil-karozza jitfa biċċa mużika klassika sabiħa, id-dar tiegħu dejjem bil-mużika klassika, ġieli mort id-dar tiegħu, bil-mod il-mod bdejt nitgħallem jiena minnu Mozart, minnu Bach, minnu Schopenhauer, eċetera, u bil-mod il-mod bdejt nitħajjar, ma ħadit li xejn bil-mużika li kelli, xort għad ninħobb mużika tip differenti, u minix l-iktar wieħed fan, ġifi prova joħodni opri u affarijiet u jiena kont ngħid Madonna daw x'inhuma jwersu. Imma fetaħ li dinja li sissa kienet maluqa. U jina nemmelja l-istess. Ġifiri li għalnet jekk il-ħajja tal-bniedem qed issib ċertu paċi l-għodda li nuża, u ħafna drabi huma smijiet differenti tal-istess affarijiet. Fil-ħajn nisranija nagħmlu l-meditazzjoni, nitolbu, nagħmlu l-irtiri, nsibu spazji ta' talb u takwit. Ħafna drabi mhumiex ħafna differenti mill-elementi l-oħra. Imma jina nemmelli iktar ma' bniedem, imma ovvjament isib the right place. ċuri il-bikja tiegħi jiena bħala saċerdot li n-nies li qed ifittxu, ċuri ħalija personali kif qed inti, u ma ftit il-postijiet li nistgħu suġġerilek biex tmur u jkunu ta' ħajja lik. U dik tbeżżani ħafna, ġifri għax jekk aħna għandna dawn l-ambjenti kollha, imma ħafna minnhom ma nistax nistieden n-nies biex jumorru jagħmlu esperjenza vera ta' fidi li qiegħda tgħinhom u hija. Dal-jumelt għajt ma tabib, per eżempju, jena, li huwa bniedem vera intelligenti, u għajt mit-tobba vera bravu, professur, li dan ma stada jisib imkien fejn il-fidi tiegħu jaqra kodba jaqas jien qatt ma smajt bihom, ġifieri ħafna kodba fuq xjenza u fidi, eċetera. Imma meta beda jiġi fil-komunità fejn kont jiena, u beda jiġi għall-qudies l-ewwel u bil-mod il-mod, u bdejna rapport ta' ħbiberija, isaqsini, nitkellmu. Meta nduna li hemm post intelligenti fejn jista' l-fidi tiegħu, mhux ġalli ġiju, talli ġabni soħra, ġab tob oħra minn Mater Dei, eċetera. Ġifieri mhux għax hija pożizzjoni, ma xi nduna li din l-erja jista' jiżviluppa f'din il-post. U jina naħseb li hemmhekk il-Knisja irid ikollha dawn l-outreach, aħna rridu nkunu fejn hemm in-nies, speċjalment in-nies li qed ifittxu. Imma mhux bil-forz qed ifittxu fil-postijiet li rriduhom ifittxu aħna. Però jien mhux infittex sewwa. Però l-istja taħjeb inti. Kapaċi raġel bro. Naqsam miegħek l-esperjenza tiegħek mhux. Inti jattaj li speċa bazz. Ma mux jattfittex fil-Knisja, ma jekk inti jattfittex affajiet oħra, ġifri jina nkamin juħu. Ma l-lum jħosni nidem bilanċat, ġifri jina jħosni l-lum nidem kontent li jaraft kif minn kelli per esempio kollu konflitti mal-mara li nsibħin biex daw konflitti nil-korġi l-jom, li namel ħina għat-tfal ma fl-istess ħin namel ħina għal-ġim u l-aspirazzjoni tiegħi ta' xogħol u l-aspirazzjoni tiegħi intellettwali ta' kidma. Biex sibt dan il-kompromess sibt ħafna u ħosni hemm. ċertu. Imma jekk jiena qatt ma kilt sushi, kif nixtieq li nieħu sushi? Fri jekkom idejem għalt li l-sushi huwa ħut nej, jaqa. Jiena qabel ma mort, ġifieri jekk dejjem kilt taġin. Inti din il-karrotta li qed tifa'. Ġifieri imma mbagħad jekk ħammurni wkoll is-sushi. Għanħodlok eżempju, irid ikun tajjeb, ġifieri l-esperjenza tiegħi trid tkun esperjenza tajba, mhux li għamilt xi lejl ġossodda buġieħ ta' żgħar kbir, inkella qatt ma ħanerġa' mhux dak il-ħanut, imma jekk jiena ndunajt li mat-taste li nħobb jiena hemm taste ieħor li ma ħadli xejn. U jiena nħoss li l-esperjenza li nixtieq ngħaddi lil ħadd ieħor bħala saċerdot hija li jduqu il-mulej fil-Bibja jgħid duqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Il-problema tiegħi jiena u din naqsama b'dispjaċir meta nara l-inna bħala knisja. X'kultant ngħidha ġieli qed ta' fiċ-ċriki tagħna tal-knisja, ġifieri ngħid il-McDonald's biex ibieħlek burger li ħafna drabi mhix tajba jagħmel design tal-post, għandu psikologija tal-ambjent biex ma ddumx ħafna biex tikolla mal-ajr, il-kuluri, ġifieri jiena nħobb l-ambjenti, ġifieri jagħmel da kollu biex fl-aħħar ġifieri lili jew l-tfal iġelhom jixtru burger li magħhom itihom toj, imma mhux l-iktar ikel ħelti li jeżisti. U aħna jekk għandna xi ħaġa ta' valur, maħniex kapaċi nbidlu r-wrapping
unamlu reklam sura ta' nies biex li l-persuni jindewquhom xi ħaġa li ħadd jagħmel ħajja vera. Bro, inti għala l-politika iktar minn Bernard Grech. Id-daħħannix konflitti. Maħadza. Fis-sens il-politika qed tbih u inti, u inti u biex qed nipprova nagħmel biex ta' fis-sens li inti inti l-evangelizzazzjoni. Ma jbelieve ta' jiena mhux qed ngħidlek. Eżatt. Ġifieri naħsibx li billi qed biħ xi ħaġa ġifieri qed tipprova tfottini. Le, jista' jkun bħal dal-podcast jien nipprova nbieħu ħafna. Imma billi jiena tipprova nbieħu ma jfissirx li qed nipprova nfottik. Sewwa jien nemmen f'dal-podcast bħalma inti temmen fil-missjoni tiegħek u qed tipprova nbieħu. U għandek l-ideat vera tajbin, għandek communication strategy vera tajba, għandek il-mod il-somom faċli biex wieħed jiddiġeri xi wieħed proċessa li qed tippreżenta llum huma fucking konvinċenti. Jiġri jien ma nistax nimmaġna John Mallia li xi darba ħajemmen li wara li se jmut se jistenba ħajkun konxu li qabel kellu ħajja. Però minħabba anke li jien bnidem li interessat ħafna fir-rituali, fl-arketipi, interessat ħafna fil-fenomeni li jiġru meta jkun hemm communion u meta jkun hemm għanijiet tajbin ta' komunità li tingħaqad u tissaħħaħ. Jiġri, mhux se nikdeb, qabadni kurzita' minn. Ma l-fatt, imma għandu dil-eżempju, jekk jiena u inti ġejjin, qatt ma tqajt miegħek sewwa ġieli rajtek fuq il-podcast, imma. Imma mejna lija l-laqa tiegħi miegħek illum kienet laqa li it enriches me, ġejjin verament ħadd gost li qiegħed hawnhekk qed niltaqa' miegħek qed nitkellem fuq dat-temi, qed nirraġunaw, mhux qegħdin mhux bil-fors biex naslu fl-istess punt. Imma jien nemmen li kull persuna li qed ifittex billi inti jinteressaw kaffajiet oħra, l-agħar ħaġa li jagħmel bniedem hija jekk jalaq il-bib. Ġifieri jekk jiena nalaq il-bib, ġifieri jekk hemm xi ħaġa li jiena qatt ma doqta fajti. U jina etna la il-bib totalment għalija, ġifiri, mela jina dik qatt moħan esperienza. Għajta barra, ġifiri, jekk nejt fuq ajruplan moħan nitlaqat jina, mela jina qtajt minn ħajti esperienza ta' safar għal-ħajti kolla. U l-kwalità ta' ajruplan li titla fuq ukoll tagħmel differenza kbira. Isma, eħdu pawza ta' ħafifa x'naf li għandek stadina għandi l-lejla għall-legel. Nħdu pawza ħafifa ħafna, li għan aktar ta' minn 45 minuta, da' raġal għandu ma' nasat 8 nofs. Ux. Le, jinti għafi 8 nofs nkun ximkien jħor. Xenu? Seba, seba kwart, u jgħu. Hello, intom all right, emme? Għazda għaj. Mela, pawza ħafifa, l-ura ma' Father Martin, dal-wat. Cheers, jimma l-vodka jgħat, sewa? A veru, jina, xos, ħafna drabi daw neqsin fi knisja ta' titkellem ma' nis li għandhom viżjoni differenti. Hemm ħafna echo chambers, nisimgħu dejjem l-istess nies. Xi jekk jaħan morant nies li jisimgħu dejjem magħhom fil-knisja dak echo chambers isiru. Qed tifhem li noqgħod nisma' l-istess nies li jafu lili qed jgħidu li qed tifhem ġifieri. Però hemm ukoll echo chambers in-naħa l-oħra ġifieri wkoll ġifieri ntaqa' ma' nies li. Li għatej konvinti u spiċċa. U li jiena forse wieħed minnhom ġifieri sa ċertu punt. Ma il-fatt, imma l-fatt li jien illum sidin qassis. Fejn tikul li taqtani barra ma kontx qassis qassis ħadd ma obbligak, ma m'għandix jobbligu. Ma dik diġà li qed ħalli tieqa miftuħa, nota fil-politika kemm jagħlqu bibien għax aħna qabel x'magħna mela barra. Mela jiena hemm għalfejn ma nismax. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, kellna taħdita li esplorat temi pjuttost, forsi kultant ftit astratti, ftit komplessi, ftit akademiċi, teoloġiċi, psikoloġiċi, kienet imħawra sew it-taħdita tagħna. Però naħseb wasal il-ħin li forsi nqarbu iktar lej il-ħajja preżenti tiegħek u kif dan it-twemmin kollu u dan il-ħsieb kollu jimmanifesta ruħu fil-ħajja tiegħek u
partikolarment fil-komunità ta' l-oratorju ta' Birkirkara li bħalma għalli per eżempju Julien biex saru avvanzi gbar. U l-ewwel ukoll biex ngħid kollox dej Turini per eżempju dawn ir-ritratti tal-Knisja, anke l-mod kif inimqas ma' l-Knisja. Inti għandek xi trawwim teatrali ukoll? Le, iktar jien ħobb id-design, allura tejn ħafna wkoll ma titlaqx bismin hemmhekk, fis-sens jien nħoss li waħda mill-affajiet vera sbieħ l-ewwel toħolq komunità. Imbagħad l-ambjent fejn ħa tiltaqa' l-komunità jirrifletti l-komunità, li bħad dar. Ġifieri jekk inti tħobb tistieden nies id-dar, ħajkollok sufan kbir. Ġifieri nidħol dar tiegħek jiena nista' nanalizza xi tħobb, jekk tħobb ħafna kodba ħajkollok il-kodba. Jekk tħobb ix-xorb ħajkollok ix-xorb, jekk tħobb l-ikel ħajkollok ċina kbira. Jiena nemmen li l-ambjent fejn jiltaqa' n-nisrani jirrifletti dak li n-nisrani qed jgħix u l-valuri li għandu. Ġifieri imma nemmen li l-ambjent ukoll jgħin in-nies jidħlu ġo mentalità. Ċi l-ambjent jitkell, speċjalment l-ambjent liturġiku, ċi sadħanna f'ambjent ieħor. Ċi jien kont qed ngħid x'inhu mal-valuri tal-ħajja nisranija. L-ewwel qedna li hija l-kelma tagħha, fis-sens li Alla jirrivela lilu nnifsu, mbagħad qedna li hija l-komunità, mbagħad qedna li hija x-xhieda, imma mbagħad hemm tnejn oħra, waħda minnhom hija l-liturġija, jiġifieri l-komunità li tiċċelebra, u dik hija mhux ritualiżmu, ma l-komunità li tiċċelebra min jitwieled, min imut, eċetera. U fil-ħajja nisranija l-qalba hija l-Ewkaristija, ġifieri li xi ħadd qed jiekol. U din ukoll jekk immorru kont nitkellmu fuq Jung jgħid li hija archetype, fis-sens li waħda mill-iktar affarijiet li teżisti f'kull kultura hija l-ikel. Għax kull darba li jiena qed nikol jew jiena nistidinni biex nikol, tfisser irridek tgħix. Sal-ħajja nisranija mhux toffri xi annimal, imma ħajja nisranija jiġi offrut ikel li naqsmuh bejnietna. Li l-nisranija jgħix bil-komunjoni tal-ikel. Imma mbagħad hemm ukoll element li għalhekk qed lek ħamsa, l-aħħar wieħed huwa id-djakonija li n-nisrani irid jaqdi lil ħadd ieħor. Ġifieri l-ewwel fil-break kont qed nitkellmu fuq il-volontarjat eżempju. Ġifieri n-nisrani ma jistax jgħid aħna komunità vera tajba noħdosib xulxin, inħobbu xulxin u barra bid-daqq. Ġifieri il-Kristjaneżmu ħaj jitwemmen kemm aħna ħankunu miftuħin għal min għaddej mitbatija. Għal-persuni, ġifi ġesu għal-ġudizzju ħajkun, u din hija impressjonanti wkoll, ġifieri Matthew 25 għal kont bil-ġuħu tmajtni, kont bil-aċċu sqejtni, kont il-ħabs ġej tarani, la jgħid jekk morċ il-qudies, u la jgħid jekk qrajċ il-Bibja, u la jgħid l-unika ħaġa li aħna ħankunu ġġudikata fuqha hija l-mod kif aħna ħankunu sensittivi għal-min qed ibati. U jien naħseb dak il-ġudizzju. L-esistenza tagħmlu fuqek anka waqt li tkun ħaj. Li inti kollok soċjetà li parti mill-miri tagħha jkunu li minnu l-aktar dajjef. Inti tara kif se tappoġġah sabiex huwa jtejjeb il-qagħda tiegħu. L-ewwel nett naħseb li hemm xi ħaġa li jiena l-ġenerożità xi ħaġa li tirreżona ħafna miegħi. U hemm xi ħaġa ġifieri naħseb intrinsika fl-edifiċi arketipiċi tal-psike tal-bniedem li tirreżona magħha dik il-ħaġa. Imma naħseb li hemm ukoll raġunijiet evoluzzjonarji, ġifieri bioloġiċi għalfejn dik ir-reżonanza teżisti, għax soċjetà b'ħafna dbatija. Insa l-fatt li inti ħadkun speċjal tagħmel xi ħaġa tajba. Qed toħloq ħafna possibilità pereżempju għall-kriminalità, għal atti ta' violenza ta' nies li huma disprati. Jiġri anke mill-lat egoistiku din id-djakonija u grazzi tal-li għallimtni kelm oħra u f'moħħi nibitli li timdjakon ġifieri jekk tfisser. Altru mill-ġifieri anke mill-lat egoistiku hemm premju reali fid-dinja li tieħu meta inti tagħmel qatti ta' karità. Fil-fatt ħafna jqisu li aħna sirna bnedmin vera meta l-ewwel persuna fostna. Annimal jekk wieħed minnhom kiser saqajh jew ħatfu l-jun, normalment il-grupp kollu jitlaq, ma jistax joqgħod jistenna li l-iljun ifiq f'saqajh sakemm imur magħhom u jsir priża għall-annimali l-oħra.
ħafna jqisu li l-bniedem sar bniedem meta kien hemm l-ewwel bniedem li kiser saqajh. U xi ħadd ieħor qatt miegħu ġablu li kell, ħaħsibu sakemm dak ifieq. Jien jidher li fil-pup di jsir ukoll m'iniex ċert, imma li l-pup għandhom ħafna minn dan dal-ispirtu komunali, ukoll. Imma rek hemm hija importanti li aħna fil-ħajja tagħna l-bnedmin li normalment aħna ngħixu bis-survival of the fittest, li l-bniedem u l-Kristjanità din tpoġġiha quddiem. Ġifieri, jekk inti tittati rigalli l-Alla fil-Kristjanità, hija ħobb il-ħuk, għejn il-ħuk, mhux l-offri ċaġa lill-Alla lura, imma kull ma miltu mal-inqas fost dawn ħuti qed tagħmluh miegħi. Ġifieri, jiena waħda mill-affarijiet li vera inħoss li komunità għax ġej ukoll minn komunità ta' patrijiet missjonarji. Ġifieri aħna ħafna drabi meta immorru fil-missjoni, eżempju jiena kont il-Pakistan. Ġifieri ġew kultura musulmana. Fem? F'postijiet fejn inti m'għandek servizzi soċjali, ċuri jekk marja anzjana u l-familja telqu ħallew waħed hemmhekk jekk mardet. Ftitilu nkellem missjonarju tagħna l-Peru, qed inkellmu fuq il-COVID. U qalli ma jiena għal xejn noqgħod ngħidilhom jaħslu idejhom jekk m'għandhomx ilma ġoddar minn fejn ħaġibu l-ilma. U jekk bniedem għandu ilma biex isajjaħ noqgħod ngħidu ħsel idejh bih. Ġifieri aħna qegħdin f'dinja daqsxejn differenti, ġifieri il-fidi tagħna san ġagbu jgħid mhux imbilli bniedem tmur tgħidu hemm fall Alla jħobbok, jekk bil-ġuħ u tħallih bil-ġuħ, jgħidlek thank you very much Alla jħobbni Marida ħallejtni fl-arja. Ġifieri aħjar tgħin il-ħuk u din jagħmel il-Kristjaneżmu kredibbli. Ġifieri jekk il-Kristjaneżmu mhijiex ġas biex niffurmaw biex nemmnu l-Bibja, mhijiex biss biex aħna nagħmlu liturġija differenti, mhijiex biss biex aħna nibnu komunità, ġifieri fejn aħna nisdeq. Imma l-Kristjaneżmu kredibbli meta l-persuna l-oħra qed narata persuna u ħanejna. Issa Musulman, Buddista, Jemmen jew ma jemminx dawn isiru sekondarji jew irrelevanti jekk qed tara l-ħuk fit-tbatija. Tittara kif ħatejnu, ġifieri jekk jiena hemm bniedem f'nofs titriq li qala daqqa ta' karozza, nista' ngħid li daqqa toqasam fin-nofs. Ġifieri mhux ir-role tiegħi li niġġudika jekk qasamx tajjeb jew ħażin jekk kellux tort jew le, jekk hu mweġġa l-ewwel attitudni tiegħi qed inċempel l-abbulanza u qed nara kif ħanejnu. U jien naħseb din hija importanti ħafna li jekk irridu li anke f'Malta li hija tant multi carceral u tant hija sitwazzjoni li għandna nies li telqu l-bott mill-Knisja, jekk irridu nkunu kredibbli. Aħna rridu nkunu f'postijiet fejn hemm it-tbatija. Ġifieri issa postijiet ta' tbatija jista' jkun tbatija fiżika, it-tbatija psikoloġika u t-tbatija anka spiritwali, għax il-persuni li jħossuhom hija wkoll tbatija kbira. Kif tkun tbatija spiritwali ġifieri? B'ħafna modi ju, aħna jekk iddefinixxina spiritwalità bħala meaning, min iħoss li f'ħajtu m'għandu l-ebda meaning. Min iħoss li eżempju tbatija kbira li qed ngħixu bħalissa l-Papa kien qed jagħmel katekeżijiet vitalin fuq l-anzjanità. Aħna fil-kultura tagħna fejn kulturi oħra kellhom rispett kbir lejn l-anzjani, lejn l-elders, aħna l-kultura tagħna għandha problema kbira bl-anzjanità. L-anzjanità saret problema li rridu nsolvuha billi għax il-bniedem aħna sirna ntuħ valur sakemm jipproduċi. Jekk inti f'ħajtek m'għandekx tipproduċi jew ma tista' issir peace, allura hija tal-biki eżempju ċertu persuni jkunu taw ħajjithom il-familja eċetera mitilhom ir-raġel, eżempju waħda mill-affarijiet li nesperjenza ħafna tbatija jiena huma l-persuni li tilfu l-partner tagħhom. Ġifieri inti ma żewwix biex tibqa' waħdek, imma meta l-persuna titlef il-persuna li verament ħobb, ġifieri ħafna drabi hemm tbatija ma jista' jimliha ħadd xejn. Għax inti anke jekk għandek it-tfal, imma t-tfal ma jistax joqogħdu miegħek il-ħin kollu, anke ġifieri jiena naħseb hemmhekk hemm tbatija spiritwali wkoll. Ġifieri li ma toċċ għalina biss, totta l-persuni mhux biss minn jemmen, imma fil-ħajja jekk spiritwalità ħanifhmu biha meaning għall-ħajja, meta l-bniedem iħoss li m'għandux the why, ju, ġifieri jiena naħseb first find the why and then comes the how. U jiena naħseb din hija importanti. It-taqtija spiritwali u t-batija spiritwali hija nisla minn nuqqas ta' scope, meaning. U normalment mbagħad taqgħod maffarijiet oħra bħal mid-depression eżempju. Ġifieri easy ħafna li persuna minn tbatija jgħaddi għal tbatija oħra. Ġifieri u għalhekk inħoss li anke bħala knisja, anke f'Malta, ġifieri knisja tipprova tagħti importanza djar ta' tfal. Ġifieri aħna nistgħu nitkellmu fuq it-tfal kemm hu tajjeb li jkunu adottati, imma hu tfal li m'għandhom il-ħadd.
U aħna naħseb jiena il-fatt li hemm nies li jiddetikaw ħajjithom għal ma dawn it-tip ta' tfal, qed noħu eżempju wieħed, l-anzjani għandek id-drogati, persuni li daħlu ġo vizzju mhux droga biss, li dan il-vizzju kielhom hu. Ġifieri għax bidem ma meżbal f'ħajtu qed tifhem l-użura. Ġifieri li aħna nkunu viċin b'xi mod li l-komunità insanija tkun aware qed tifhem li l-missjoni mhix biss ta' x'ina mort il-Peruj jew għax mort il-Filippini jew għax mort il-Pakistan, il-missjoni tħares madwarek u tinduna li n-nisran jisir sensittiv. Ġifieri li l-oħrajn mhumiex biss xi ħadd aħna f'dinja li qegħdin ngħixu fiha hija dinja li nista' nara li l-oħrajn b'mod ekonomiku li tfisser jien x'ħan jieħu minnek. Ġifieri, in-nisrani ma jistax jara n-nies b'dan il-mod. Dik li nixtieq nsaqsik ma. U naħseb li l-eżempju tal-anzjani li użajt u anke fil-kuntest, l-ewwel inti nkwadrajt l-argument tiegħek billi qed il-bniedem għandu valur sa ma jipproduċi u nżid magħha wkoll u jikkonsma. Biex ta' tkellimt kelli podcast ma' Messieri fejn tħaddidna li din hija speċi tal-epoka tal-konsumerizmu fejn il-valur tiegħek jiġi minn kemm inti kapaċi tikkonsma, ma biex tikkonsma se tipproduċi ħalli inti taqla' l-flus biex tkun tista' tikkonsma u taqbad dan iċ-ċirku viżjuż. Fil-kuntest dan kollu. Nista' nifhem kif wieħed aħares li l-anzjani bħala piż, għax l-anzjani ma jipproduċux. U anzi l-obbligi tiegħi lej ommi missieri lej nanni tiegħi kważi huma ta' interferenza mal-missjoni tiegħi li nipproduċi. Fil-fema tiegħek, kif għandna nirriorganizzaw il-mod kif inħarsu lej l-anzjani? B'ħafna modi m'hemmx ħaġa waħda, l-netteq il-piż li qed nitkellmu fuq huwa reali. Ġifieri, ħalli ma nsemmi l-ħadd jiena, ħa nsemmi jiena bħala patri li ngħix komunità. Meta llum għandna nuqqas kbir ta' vokazzjonijiet, il-maġġoranza tal-patrijiet huma anzjani. Ġifieri, ġieli qed tgħix jiena qed ngħix f'komunità bħalissa mimlija patrijiet li huma anzjani, li rtiraw mill-missjoni, li taw ħajjithom jagħmlu missjoni x'imkien, irtiraw ġew hawnhekk il-familjar tagħhom mejtin. Ġifieri anke bħala komunità ma nistgħux ninsewhom li dan huwa piż. Ġifieri ħafna drabi hemm momenti li bniedem tisimgħu, ġifieri waħda mill-affarijiet li m'għandniex sabar illum biex jiena noqgħod nisma' persuni ġifieri llum fejn qabel l-esperjenza kellha xi valur. Illum if I want to know something, nidħol ġol mobile, nidħol ġol Wikipedia, nidħol infittex, u jien m'għandix bżonnok. Imma hemm esperjenzi li hemm mat ta' mħabba li jiena nisma' lil xi ħadd. Ġifieri jien naf jien għandi l-mamma tiegħi anzjana u miti l-papa tiegħi, ġifieri x'kultant noħroġ magħha, jekk inti għalħin tibda titkellem. Issa jien tkolli s-sabar, għax ħafna drabi għandha l-ħin kollu tad-dinja jien m'għandix. Imma jekk jiena nkun magħha morna ħadna kafe qiegħed indur bil-karozza u jiena nħalli qed titkellem, tibda konverzazzjoni, nibda nisma' affarijiet li jiena qatt ma smajthom għax qatt ma kelli ċans li verament nistaqsihom. U jiena naħseb dak huwa għattam ħabba wkoll li jiena persuna mhux biss li nofrilhom l-ikel u l-flus nara għal xi ħaġa u xrajt l-affarijiet u ħallast il-kontijiet, dak huma affarijiet prattiċi. Ma dak nista' nġib persuna nħallasha u tagħmilhom. Imma hemm differenza li jiena nisma' lill-persuna ġifieri ftit ilu kelli l-papa tiegħi miet, jiena kelli ħafna ħin nisimgħu l-isptar, inkummija u nwaslu għat-testijiet li smajt stejjer li għatma smajtom minnu għax kellu l-ħin. Minnhom dawk li stejjer. Ħafna affarijiet l-ewwel qed tirrealizza li aħna nerru li huma qabilna. Il-ħaġa ma ħloqtix jiena. Għax huwa preċiż għax riċentament jiena skoprejt dan il-privileġġ u li bdejt insaqsilhom hemm isir fuq l-istejjer u anke lil-nanti. U hemm ħwejjeġ li l-Wikipedia ma jistax jgħalmek. Dwar l-identità tiegħek, din tal-eru hija. U jekk jiena l-ewwel tkellimt fuq li aħna m'aħniex biss kreaturi imma l-ejja minn nawliet, se tidher teoloġika, imma fil-qalba tagħhom ma' aspett prattiku, ġifri ma nistax nipritka lil l-oħrajn fuq Alla missier jekk jiena ma nirrikonċiljax, ħanuża l-kelma tirrikonċilja, insir naf lill-missieri li huwa taddemmu l-laħam. Fil-mart, fil-situazzjoni tijaw, f-momenti li weġġani meta kont żgħir, għax da kellu ħajtu differenti, ġifieri aħna ħadd minna m'għandu ommu missieru li huma il-Madonna u San Giuseppe,
Għaxuma u koll kellom affarijiet li kellom jirrikonċiljaw maħħom, jow li bataw minnom fizminom, ċfiri jien inħoss li bħala persuna li nemmen, u anke kma nemmenx, għanna erja fil-ħajja li jum għal-familja, eżempju. Li narrit, bħala adult issa, jina rrit nidħol għandi l-familja, ma sax nibqa tifel, kif kont meta kont żgħir, jina llum għandi l-mistoqsijiet tiegħi, għandi l-weġad tiegħi, għaw min jibqa dejjem bi-question kbira mal-familja, u rrabjat, għaw min rrabjat għal-familja tiegħu. Part minn dal-proċess li titħaddet ma' missierek. Kellu wkoll bħala benefiċċju li tiddivorzja ruħek minn ċertu reżentimenti? Ukoll, ukoll, għax tibda tifhem minn fejn ġej. Għax aħna l-affarijiet niġġudikaw, aħna mdaweġġaw niġġudikaw l-affarijiet mill-lenti li qegħdin fiha. Imma wara ċertu żmien, jiġri aħna l-uġieħ huwa dejjem marbut mal-interpretazzjoni li nagħtu, mhux mal-fatt. Ġifiri, jekk jien offrejt li grok whisky, jekk jien interpretaħ li jinti tidni fis-sakra biex ngħid li rrid, mela jiena ħa narab dak il-mod. Jekk jien interpretaħ it's friendship, let's drink together, ħa interpretaħ ġifiri, ħa tagħmel l-istess azzjoni, imma nista' ninterpretaħ mill-lenti differenti. It-tbatija psikoloġika dejjem marbuta mal-interpretazzjoni li nagħtuha. Issa jekk jiena tifel li l-ġenituri tiegħi separaw. Mela jien ħan interpreta mill-lenti tiegħi, mhux ħan ngħidx missieri kien qed ibati u ommi qed ibati, imma jekk inkun tifel u f'daqgħu il-ħin spiċċajt niġri f'żewġ tidjar differenti, jiena nkun esperjenzajta f'dak il-livell. Se jekk kelli 10 snin jew 15-il sena, u llum għandi 50 sena li ħanara differenti, hemmhekk infiq. Fi aħna ħafna drabi il-fejqan psikoloġiku hija meta jiena nagħmel daqsxejn xogħol li ħafna ma jagħmlux, aħna jew naħarbu. Il-ġenituri għandna dejjem żewġ elementi, jew naħarbu minnhom, kbirna żewġna tlaqna thank you very much, bye. Jew inkella insiru hemmhekk tgħid dwar psikoloġija, ġifieri l-ħin kollu ċemplunna, l-ħin kollu magħhom, il-ħin kollu. U dak huma żewġ estremi qed tifhem. Issa jiena nemmen li bniedem li qed jagħmel mixja spiritwali, ma jistax jagħmel mixja spiritwali mingħajr ma jagħmel mixja umana. Anzi, l-ispiritwalità dejjem jibni fuq l-uman, l-ewwel l-uman, mbagħad l-ispiritwal. Ċuni l-ewwel qed nagħmel il-bini u mbagħad waħħal il-purtieri, għax inkella jekk waħħal il-purtieri bla waħħal it-twieqi ħajkun wara xejn. Ħanerġa' nsaqsik għandi żewġ mistoqsijiet naqa' wiesa, ħan saqsihom lok it-tnej u mbagħad ħan għaddu għall-aħħar parti li għall-patruni jistaqsu li huma mistoqsijiet li jkollhom il-patruni tagħna għalik. Mela, x'inhu biex taħseb dwar il-liberalizmu u kif jimpatta il-kultura tagħna u l-preżent tagħna. U din hija parti minn stħarriġ li ilu jisir mill-bidu tal-podcast li huwa jekk taħsibx li l-bniedem huwa intrinsikament tajjeb jew ħażin. Fuqna tal-ħażin għandna l-Albert Bell u ftit il-missieri. U mbagħad fuq in-naħa tat-tajjeb għandna l-Mark Lawrence u kien hemm xi ħadd jgħidla l-bniet u Father Aaron li qalu li l-bniedem huwa intrinsikament tajjeb. Mela, nibdew bil-mistoqsija tal-liberaliżmu. X'tifhem int bil-liberaliżmu? Il-liberaliżmu huwa jien naħseb li l-liberaliżmu huwa l-umaniżmu meħud ċertu estremitajiet kultant, fis-sens li hemm ċertu ħwejjeġ bħal li il-ġerarkiji f'ċertu sens mhux jinqerdu, imma pereżempju li mara ma jkollix dritt tal-vot. U kienu n-nies liberali li jġildu biex il-mara jkollha li inti ma tjassarx raġel għax iswed huwa ħsieb liberali li forse probabbilment il-liberalizmu twielet għal dik il-ħabta ta' Rivoluzzjoni Franċiża meta kellek in-nies li kienu fuq xelluk tal mhux il-parlament insejx kienu jgħidu li daw ma xtaqux iżjed li jkun hemm dominju assolut tal-status quo. Ġifieri il-liberali, il-moħħ liberali mis-saponi huwa dak il-moħħ li l-ħin kollu jiskrutinja l-status quo x'inhu u dejjem jisfidaħ. Però il-liberaliżmu bħall-konservativiżmu huwa għandu l-potenzjal li jmur f'estremitajiet li huma inkorretti, li mhumiex tajbin. Anka mbagħad hemm ċertu ħsieb liberali li jisħaq li m'hemmx tajjeb jew ħażin, hemm biss l-interpretazzjoni tal-individu jekk xi ħaġa tajba jew ħażina. Ma nafx, x'taħseb f'dan l-avvent, fis-sens jiena mill-esperjenza aneddotali tiegħi
nara ħafna nqas sinċerità fin-negozju, nara kultant iltaqa' marġil il-mod li jitkellmu fuq nisa li mhumiex tagħhom fil-waqt li l-mara tagħhom tkun qiegħda d-dar li huwa ikrah minn. Ġifri, għalhekk jien qed nispjega, għalhekk nixtaq spjegazzjoni għax inti għandek livell ta' ċertu libertà, nuża l-kelma libertà, li naħseb hija importanti ħafna. Ġifri li inti bdejt bil-vot tan-nisa, ir-rowl tan-nisa fis-soċjetà. Li ġasta xi persuna għandha sens differenti kienet imċaħda minn ħafna affarijiet. Jien għamilt esperjenza l-Pakistan u esperjenza jda ħafna din, ġidi mhux il-passat, illum. Ġifieri il-fatt li l-bniedem huwa miftuħ għal persuni oħra, l-idejat oħra li jiċċellenġja the structures. Aħna fit-teoloġija tal-liberazzjoni latin-amerikana nitkellmu fuq structures of sin. Ġifieri mhux biss nitkellmu fuq personal sin, imma hemm structures ta' korruzzjoni f'partit, f'gvern, f'sitwazzjoni, dak huma structures of sin, li wieħed dawn jistaqsihom ma jaċċettomx għax huma status quo, jien naħseb li hija evoluzzjoni umana mill-iktar importanti. Imma jekk din il-libertà ma tagħtix kasta lieħor, ġifri aħna l-libertà tagħna hija dejjem kondizzjonata mill-oħrajn, ġifri jiena nista' nipparka fejn irrid. Imma jekk jiena ma tix kas li jien għandek karozza wkoll u jekk għad żewġ parking minn flok wieħed, inti mhux ħajkollok fejn tipparkja. Jekk jiena noqgħod ma' ġembek u niddeċidi nagħmel disco u nixhel is-sound full imma inti titorqod għax taħdem bil-lejl u l-għadha niġu ta' xogħol jew għandek it-tfal u jiena l-libertà tiegħi titkun dejjem imħadna mal-drittijiet tiegħek ukoll, ma sax nitkellmu biss fuq il-libertà u din tgħodd f'kollox, ġifrina ma nistax ġast nitkellem minn prinċipju wieħed u ninsa l-biċċa l-oħra. Ġifieri il-libertà tiegħi hija limitata. Ġifieri jekk niddeċidi li jiena ħansuq fit-triq innaħa l-oħra. Għax hekk jagħmlu l-Italja u hekk jagħmlu postijiet oħra, jien ma nistax nagħmilha għax jiena mhux ma nistax nagħmilha, jien liberu nagħmilha, imma aħna għandna jekk inti ħad tkun għaddej innaħa l-oħra nista' noqtlok jiena. Ċu l-libertà tiegħi titkun dejjem jekk jiena hemm l-oħrajn, jien ma ngħix waħdi. U jien naħseb dik tagħmel differenza jiena kull darba li nsaqsi u lieħor kif ħan effettwah bil-libertà tiegħi. Ġifieri għandi nkun ikkondizzjonat minn prinċipji li s-soċjetà ddeċidiet fuqhom u ma ħajċaqlqat. Inti semmejt il-French Revolution, u kien hemm il-klassijiet tas-soċjetà jekk inti twilit, ġifieri fil-Hinduiżmu hemm l-idea tal-kast. Ġifieri jekk inti twilit fl-aħħar kast m'għandek ċans qatt titla' x'imkien ieħor. Ġifieri l-bniedem xi kultant jivvinta dawn l-affarijiet proprju biex l-iskjavitu jkun mod differenti. Aħna l-iskjavitu nistgħu nelliminawh minn struttura li kienet tgħix bl-iskjavi. Imma jiena nista' ndaħħal persuna taħdem miegħi u nġib għad-dar taħdem 24 hours 7 days u ma tiċċaqlax tuħsib il-lommi, tuħsib il-ċina u tiġi skevitu differenti. U ma tiġix ngħid teħeġ inti hija paga. Ma dik il-persuna għandha bżonn iktar minn paga, għandha bżonn id-dinjità u xikultant dawn ninsewhom aħna. Ġifieri jien nemmen il-libertà li bniedem huwa liberu u li jaħseb mod liberu mhux kundizzjonat il-kien kollu milli qed tgħidu xi awtorità, jien naħseb dik hija freedom u growth kbir. Imma dik titkun ukoll imħadna ma' ħadd ieħor, m'iniex waħdi, ġifieri u naħseb dik hija importanti ħafna u dik tagħmilna umani. U l-imħabba għandha l-bżonn l-istrutturi, nkella ma tasarx. L-imħabba mhix feelings biss. Ma nafx għax qrajt il-ktieb ta' J.D. Unwin, Sex and Culture? Le, strana dal-aħħar insertajtu fottina. Mela, Sex and Culture huwa ta' da' J.D. Unwin li huwa antropologu ta' Cambridge 34 minna li jekk bi 33. Li jitħadet dwar x'jiġri meta relazzjoni ta' sess mal-bniedem, tal-bniedem ma' s-sess, tiġir liberalizzata, speċa hemm ċertu fażijiet, u aktar mal-fażijiet, speċa aktar ma' jkun hemm ħelsien sesswali, aktar ikun hemm korrelazzjoni tal-inqas, ma' jgħix kawżalità, hemm korrelazzjoni, li s-soċjetà tibda tiġġenera minn bnadi oħra, jkun hemm iktar korruzzjoni. Il-xorta ta' politiċi ma jkunux tal-istess kwalità, anka xorta tal-mużika popolari li tipprevali dak iż-żmien, eċetera, eċetera. Huwa interessanti ħafna, speċi jien u forsi ipokrita xi jiena kbirt fil-hip-hop, ġifri miżoġenija 101 daf kif. Imma llum il-ġurnata
ma naf per esempio meta mort nara Snoop Dogg recentament asrajtu kollu dejjani taf kif għadni ma nistax nifam għalfej għalkem l-unika speċa spiegazzjoni pratika l-nistana nati għali isma moħ il-bniedem ikun għaddej minn zvilup u mux tajjeb li nistampalu f'moħħu ċertu immaġni sesswali ta' eta zaħira li dak li jkun ma jkunx imħejji għaz biologikament għalihom. Maħu din li hija kelma li l-Knisja fil-verità għandha ħafna xi tgħid mhijiex is-sesswalità hija waħda mit tal-elementi li aħna nabżon nevanġelizzaw. Għaxħan għadin f'kultura fejn s-sessualita hija miftuħa, ma s-sessualita ħafna drabi hija pornografika, ġifiri ħafna nies, ċast s-sessualita hija pleasure principle, ma s-sirx għodda vera ta' relazzjonijiet. Il-bdidem u ħagġa sħiħa, s-sessualita hija l-kalamita ta' relazzjoni. Fir meta ħafna drabi jinkont nagħmel korsijiet fuq s-sessualita. Ġifiri meta nitkellmu fuq theology of the body, meta nitkellmu meta s-sessualita allura l-espressjoni tal-imħabba. Dak kollu ġib magħha. Il-personalità tal-persuna, ġifieri il-growth qed issir, il-biologi tal-persuna, x'aħna biologikament, meta daw jingħaqdu flimkien, hemm żbuħija ta' vera. Il-bniedem qed jiżviluppa mhux ġust qed ikun hemm procreation, ma l-bniedem għandu bżonnijiet, is-sesswalità si lingwa. Li bija l-bniedem qed jikkomunika, aħna nemmnu ħafna fil-body language, din hija l-aqwa livell, l-iktar roli ta' body language, imma meta qegħdin f'kultura fejn is-sesswalità issir just a pleasure principle, jiena l-aqwa nieħu gost, u allura għal dak il-gost jiena lest il-persuna l-oħra nagħmel oġġett nuża' inti semmejt irġieli jitkellmu fuq in-nisa tagħhom, eċetera, ġifieri dak kollu f'mentalità tagħna. Allura hemmhekk din id-dong bi li aħna għandna bħala bnedmin li s-sesswalità li aħna m'aħniġ ġast annimali li nużawha biss for procreation, imma lina s-sesswalità toħloq tenerezza, toħloq imħabba, tibni relazzjonijiet, tkeċċ il-barra loneliness li aħna għandna, aħna l-bżonn to be connected with another human being. It's from aħna we are born from a sexual intercourse, ġifiri iktar, ġifiri meta Freud jitkellem kemm aħna s-sessualità t-effettwana, ma naħsibx li huwa seks barjat, ma dis-sessualità bħal kull ħaġa oħra għandha bżonn tiġi edukata. Ġifiri in the right channel. Il-Knisja ma tħares li s-sessualità purament mill-lat prokreattiv imma ġifiri jekk wieħed bħali jiena les biex l-familja ħejjejta din il-familja li nixtieq u Madonna l-mara toqtolni. Imma fl-intimità tiegħi xorta naqsam ħafna momenti intimi mal-mara. Il-Knisja kif tħares li. Ma ħafna persuni li net hemm kien hemm ħafna snin il-Knisja ħarset li s-sesswalità biss mill-livell ta' procreation u daqshekk. U daħħalna fis-sesswalità ħafna tabus. Imma l-lum il-mod kif nħarsu l-sessualità hija din il-connection bej koppja ta' vera. Ġifieri altru li mhijiex xi ħaġa li d-dnub qabel kien kollox dnub, jifhek mhux ħajkollok it-tfal kollox. Ġifieri hemmhekk hemm development kbir. U jiena sinċerament kull darba li nagħmel dal-korsijiet u għamil korsijiet sħaħ fuq s-sessualità u l-Knisja u l-psikoloġija x'il-bniedem kif jiżviluppa dawma kollha flimkien, is-sbuħija li hemm hija impressjonanti. U ħafna persuni għasina fjena, li da' u s-sessualità biss mill-livell ta' pleasure, mill-livell ta' pornografija, għed nitkellem mhux ġest, mill-livell ta' immaġni żbaljati, allura bil-fors ikun hemm din il-direzzjoni li ma naħsibx li għadi right direction. Ma xi ħaġa tant sabiħa li nistgħu nagħmluha kollha bħala xi ħaġa li qed toħloq ostaklu anke f'relazzjoni, s-sessualità tista' jew issir connection jew ostaklu kbir. Ġifieri. Mela isma għax mafusin bil-ħin l-aħħar mistoqsija li hija minnaħa tiegħi li hija l-bniedem. Skontok huwa intrinsikament tajjeb jew intrinsikament ħażin. Arrejna nemmen u bdejt biha jiena l-bniedem huwa misteru, enigma, kull bniedem. U hija impressjonanti, iktar ma tidħol fil-ħajja ta' kull bniedem, iktar tiskopri kemm il-persuna kemm aħna komplessi bħala persuni. Ovvja, jena nemmen jekk, ovvja, jena nitlaq mill-element tal-fidi li nemmen fija, jekk għalla li li ħalaqni, ma setax dabħad dinja, għalla ħalaqa u ħalaqa sew. Fil-Bibja tinsisti ħafna l-ewwel paġni li kull ħaġa li ħalaqalla, kull darba jgħid
بالبرايك يجي توف ألا شوري بدخل المرة وفي الآخر ألا قال توف دوف فيرا طيبة فيرا سبيها إما واحدة من اللي اكتر أفريت لفيرا سبيها اللي ألا متى خلق البنيدة متى خلق الدنيا خلق سبيها والكلمة الكلمة بالبرايك سبيها وطيبة يا لستس واحدة والورا ينا نمن هفنا للبنيدم انترنسيكامنت وطيب أوفيا في التيولوجيا تانا احنا نمنو للبنيدم مش حاجة جو فينا اللي هو الدنوب اللي ام إيسا فيروس جو فينا اللي يوهدنا شغلتان ديرتسيوني ديفرنتي ويكتر ما بنيدم يفريلو نفسو وانكا بنيدم اللي ما يمنش يتر يندونا اللي إيسو ام سان باول في الليترا للروماني كابيتلو 8 يقعد ايتينا ام لي جيري تايد اللي بيشنا ملك من بعد جوفي يم جبدل تأخذني إنها الأخرى وينا من ينا ديني أو الأخرى and I fight internally with my own demons دان هو سان باول تفهم من حيربا في دين الجليدة تفهم جفري يكن يدو لما وش خزن في الدنيا وفي البندمين إن كونوا فيرا نايف إما للبني دم intrinsicament هو طيب ينا نمن هفنا فيها شغلتان ينا نبقى تشسات bit-tjubija tal-bnedmin. Fien kelli ċans, u nasif ħajti, u għadam il-laffariet li vera napprezza kelli ċans imisħafna ma faqar ta' pajjiżi li kienu foqra. Mort l-India, mort il-Pakistan, il-Filippini, il-Peru, postijiet foqra. U xultan tara nis foqra li fil-foqar tagħhom kollu minflok jaħsbu fihom infushom kapaċi jaħsbu f'ħadd ieħor. U dik hija mind-blowing, għax xultan tara nis bħalna li aħna għandna kollox u nibqa' xorta nżomm li n-nifsi bħala ċ-ċentru ta' kollox u jekk jista' jkun l-ewwel jien, it-tieni jien, it-tielet jien, u dak huwa l-ħażen vera. Imma l-bniedem li huwa tajjeb, li jħobb, l-bniedem li hu kapaċi jwarrab tikkalilu n-nifsu. Normalment tiġri ħafna fin-natura fit-tfal. Meta bniedem kapaċi jwarrab lilu n-nifsu għal ftit żmien biex iċ-ċentru ma nibqax jien. Jiena nemmen li l-bniedem huwa misteru 100%, jiena nemmen li jeżistu ż-żewġ poli fija wkoll u kultant inkomna li għalli jelibt dik il-parti kera tiegħi, imma b'ximot terġa tfetx dan il-kumbattiment bejn dawn iż-żewġ poli, speċi jien nirraġunaħ li huwa l-parti primordjali u bestjali tiegħi li qed tissiela għas-sopravivenza tiegħi bħala organu bioloġiku u mbagħad in-naħa l-oħra li hija x-xewqa tiegħi li nkun aktar nobli li noqrob aktar l-ideal li jiena f'moħħi għandi. Naħseb inħoss li jeżistu ż-żewġ proklivitajiet fil-bniedem u naħseb li s-soluzzjoni għal din il-mistoqsija komplessa u tfittxija serja fl-aktar postijiet koroħ u li dejquk dwarek li tħares lejhom hija dak li qed jgħid San Paul u dak li qed Jung fuq ix-shadow. Però naħseb li huwa ftit mit-tnejn mbagħad hemm l-elementi anke domestiċi soċjali, però naħseb l-aħħar mill-aħħar hija esplorazzjoni interna intima personali. Issa fl-immaġni nisranija ħafna ma jafuwiex din antika. Il-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet huwa dejjem impinġi li Ġesu jinżel fart l-imwiet, jaqbad il-Adam u Eva minn idejhom u jtellaħħhom minn ġol mewt. U l-Padri Sagni se jdikja l-umanità kollha. Ġol iħ tal-art, il-bniedem ġo fih għandu areas li huma qabel l-unconscious ta' sewwa, il-biċċiet li aħna ngħidu li huma l-unconscious li jaħdmu ġo fina joħorġu fil-ħolm, joħorġu f'menti oħra. Li jekk irridu li dan il-ħażen verament jitla' hemm bżonn jien waħdi ma jistax nitla' minn ġol qabar, hemm bżonn xi ħadd jinżel u litterament isni qiegħed ġobir u xi ħadd jinżel jaqbadni minn idejja u jtellani l-fuq. U jemnu li l-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet dak li jfisser vera li xi ħadd niżel fil-qiegħ tal-qiegħ tal-mewt. Isu kanser li xi ħadd ħajja qalhom mill-qiegħ biex qatt ma jerġa' jaqbadni. Hija waħda mill-iktar immaġni li toġobni fil-Kristjaneżmu. Grazzi, grazzi ħafna. Mela, ħadu sa għas-sezzjoni il-patruni jistaqsu. Patruni jistaqsu miġjuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Maple li joffru kull xorta ta' ikel lest bħal torti friżati. L-aħħar darba bgħat li Andrew Hogg u għalli kemm jaqsmu ravjul tal-irkotta.
La fjul tom differenti fil-fatt ta' marom. Rikotta, rikotta u spiċanaċi, ġbejn it-tanaċ, favorit tijaj, tiġiġ prawn and chili salamun avventurus, stran maple. U kif kol fenek, tsa lesta. Fakkarkom, jekk għandkom xie mistoqsijiet dwar tolleranzi li għandhom xie jaqsmu malikel, u ħwejjeġ oħra li huma relatat malikel, tistgħu ċemplu l-maple fuq 22581581, għax hemm tim ta' professjonisti hemmhekk qed jistenna biex iwieġeb il-mistoqsijiet tagħkom. Mela, il-qehwija ħantu ktieb. Sibeħ qed titlob, qed tagħmel li hekk le ktieb. Mela, ktieb għalik illum, ta' tagħna l-aġenda li wkoll huma sponsor għall-podcast huwa fidik għalik dak. X'hemm xi sabiħa ta' Giuse Stanio, ġili rajt ħwejjeġ ta' Giuse Stanio? Lem, rajt. Mela, dak dik huwa. Grazzi. Wieħed mill-kotba divertenti li jien l-mara ħseb rajni ħirxurġin darbtej. Għandna tendenza nintafu fis-sodda jien naqra la biċċa taqra la biċċa. Divertenti ħafna, avventurus ħafna, ħieles ħafna fil-binna tiegħu Stanio. Batajli insomma x'taħseb. Thank you. Tajjeb. L-ewwel mistoqsija mingħand il-patruna. Il-patrun, Eric De Battista. Ara, ħabib antik tiegħi li ma nara snin kbar. Raġel qalbu tajba u ta' valuri. Tallem ħafna minn għandu meta kont student fil-Kulleġġ Missjonarju ta' San Pawl li nqis waħda mill-ikbar fortuni ta' ħajti, s'issa m'hemmx mistoqsija. Nistaqsih, nixtieq nistaqsih domanda forsi iebsa. Jiena meta mort il-kulleġġ kont wieħed minn dawk li norganizza events u dejjem nipparteċipa f'kull attività biħġari inkluż volontarjat. Jien imma bniedem għatejju u din skoprejta ta' qiegħda żgħira. Dak iż-żmien meta għamilt dan il-punt ma' numru ta' brothers li kienu jmexxuna, qisu ngħid li kien hemm diżappunt kbir għax nemmen li jien li kien hemm min ħaseb li jien nista' insegwi s-sejħa tagħhom. Dak iż-żmien ħassejt li twarrabt u ħadta bi kbira mens. Illum forsi nifhem aħjar għax jien ma kontx naqbel fuq elementi fuq element fundamentali. Imma minn banda l-oħra nemmen li kont qed nagħmel il-ġid u dan intilef. Qolina oħra. Il-raġel twil, bro, nofsu skrinet nara. Nishtiq nara xaħseb dwar dan, Father Martin. Ma nafx xaħbat nejdlu, zgur li ja realtà li għibnir persuna l-arħħġi se kollok fil-ħajja, meta tħossok imwarrab. Aħna minn ġofina nasem, meta jiġri xiġri. F'elementi fej wieħed iħossu imwarrab, jisu jixellunna l-switches ta' demons inside. Kulli se jekk nitwarrab minn ambjent li suppost fihem l-ospitalità bħal mill-knisja, skola knisja jew ambjenti, allura l-weġġija akbar. Ġifieri jiena li persuna tkun qed tagħmel vjaġġ u tasal, ġifieri kuntent nisimgħu jgħid isma' l-iskola kien l-aħjar ħaġa li ġratli. Qed tifhem, ġifieri u fi żmien li għamilt nagħlem l-iskola jiena. U għankallu maċ naf meċi l-skola, fiħna l-skola ta' għana provaw naffru ħafna di l-possibilta ta' spazju biex persuna t-sviluppa li l-anfessaġ, fiħna kem għana skola ta' knisja, imma hemm ħafna spazju. Imma jekk xaħat fl-ambjenti ta' għana u t-ġri din, ċfina n-esperienza ħafna li kem nis fl-ambjenti ta' knisja li ħossu għam jom marba, jow abbużati, jow. Allora dik tiġi boomerang kontra, ġifri jekk jiena kont qed nitkellem fuq il-witness li nagħtu għad qajjem mistoqsija biex xi ħadd jgħid x'hemm sabiħ f'dil ħaġa biex wieħed daqs kemm ix-xhieda sir kalamita, daqshekk ieħor tiġi puxjatura l-bot meta jkun hemm kontra xhieda. Allura f'mument bħal dan ikun jispjaċini jekk persuna fl-ambjenti tagħna tħossha imwarba. Jiri, assolutament. Imur kontra l-idea. Imur kontra l-ospitalità, xekk hemm xi ħaġa sabiħa fil-ħajja nisranija, hija l-ospitalità li ieħor inti tilqgħu. Mhux tinjorah. Irrelevanti ta' twemmin. Eżatt, eżatt. Mela, xi ħadd anonimu, patrun anonimu staqsa taqbel li Kristu kien komunist? Le, assolutament m'għandix komunist, għax jemmen fl-aġenzija tas-sovranità tal-individwu u mhux fil-kollettiv. Komplimenti, Father. Le, ma stax nejdu li Kristu kien komunist fis-sens, imma li kien jaħdem għal-ġid komuni, iva, li huma differenti.
So jien soddisfatt ma nsan. Kirsten Graham. Qed jieħu bażz kbir Kirsten Graham lejla. X'taħseb li hu l-pass li trid tieħu l-Knisja kif irreferejt għalija inti stess biex tbiddel ir-rapping u tippreżenta ruha aħjar biex issalva d-design naġa li qegħdin il-bot mill-Knisja. A very complicated answer. Ma nistax nagħti għax il-Knisja komplikata fi anfisha, ġejjina nħossni nkun unfair. Jekk jiena, fil-laqqas esperiment li sar x'imkien, ċiri jiena għal ħafna snin mexxejt komunità li kienet daqsxejn differenti li aħna l-MSSP, imma jiena nkun unfair jekk nipprova naqbad dan il-mudell u nippruvaw niffittjah fl-ambjenti kollha, ġifieri assolutament għax tant hemm realtajiet differenti. U tant naf saċerdoti li jippruvaw bil-modi tagħhom, ġifieri żgur imma li ċavetta hija li tisma'. Nassija konzenajlek me. Bilna. Imma li tisma, jiena naħseb li jiena jekk noħduha aħna li aħna jekk ħanbijaw prodott, ħanħodha minn dal-lenti li mhix hekk, imma jekk ħanbijaw prodott jiena rrid nisma, ġifieri jekk jiena tajt niktib bil-Malti u jien dak tib ħamur intih il-ħabib tiegħi li huwa barrani, jiena nkun smajt li dan mhux kapaċi jaqraħ, anke jkun iżbaktib li hawn fid-dinja, imma l-ewwel biex inti ħrigal rrid inkun naf jekk hux kapaċi jaqraħ, rrid nisma x'għandu bżonn. U jien naħseb jekk aħna nitgħalmu nisimgħu, it will help tgħinha ħafna biex aħna nkunu nistgħu nkunu relevanti. Ma ora sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibad WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Ringrazzjak għal darba, tiet darba ringrazzjajtek għal naqas miċċajna. Mela, l-mistoqsija minn għand Karl tembarra. Karl intern ġdid l-ewwel ġurnata tiegħu. Sabi hu internship maħna, relax. X'qal? Kirsten ħaj applika wkoll. X'kienet dik iċ-ċajta jidħol wieħed jekk tidħol assistent jitlaq kulħadd, kif kienet hi. Imma ejja, naqbad miegħek. Mela, Karl, x'suġġerimenti għandek għal żgħażagħ li qed jippruvaw isibu aktar fil-fond x'inhu l-iskop tagħhom? Mod konkret, minn fejn għandhom jibdew? Għalija sempliċi għax eċta ħafna li jsibu ambjent ta' żgħażagħ oħra ta' fejn di tista' seħħ. Mhux kull ambjent huwa tajjeb. Firi li ssib ambjent fejn inti nies oħra qed ifittxu bħali li fejn il-ħbiberija ssir iċ-ċavetta fejn bnin jien naħseb il-ħbiberija, speċjalment fejn żgħażagħ, hija l-art tajba fejn iż-żerrija tal-mistoqsijiet tikber. Ċiri u din ġrat, anka f'ambjenti fejn kien hemm biss diskussjoni filosofika, f'ambjenti f'Oxford, postijiet fejn kien hemm ukoll kien hemm il-gruppi li naqdu flimkien biex jiddiskutu u jagħmlu diskussjoni sana, aħseb wara f'ambjent li l-ħajja ta' Ġesu ħa tidher fid-dixxipli li ħa jkollu miegħu. Ċiri m'hawnx ħafna. Dispjaċir tiegħi huwa li m'hawnx ħafna dawn l-ambjenti, imma jekk wieħed isibhom jiġifieri ħafna mill-esperjenzi li kelli kienu ġol l-monasteru ta' Teze, ġol Franza, fejn il-komunità Teze hija komunità miftuħa għal ħafna żgħażagħ mill-Ewropa li ma joqgħodux jgħidu x'temmen jew ma xemmenx, imma l-ewwel darba li mort naħseb kien fin-93 bidlitli ħafna l-mod kif aħna naħdmu maż-żgħażagħ. U bqajt għal ħafna snin tella gruppi ta' żgħażagħ biex iduqu din l-esperjenza. Fejn inti għandek żgħażagħ mill-Ewropa li ġejjin minn Knisja ħafna drabi daqsxejn mejta jew minn postijiet ta' ateiżmu. Fejn jiltaqgħu flimkien jagħmlu gruppi ġodda, jagħmlu ġimgħa flimkien normalment tkun ġimgħa jgħixu ma' dal-patrijiet li ma jiġġudikawkx li għandhom spazju fejn wieħed jaqsam. F'Malta jeżistu postijiet fejn dawn jeżistu, allura bniedem ikun jista' bil-mod il-mod. Jidħol f'din ir-realtà u jisaqsi l-mistoqsijiet mingħajr ħadd ma jiskandalizza ruħu bih. Isma' jekk x'għad trid jitħadet miegħek, kif jagħmel? Jibgħat li message. Fej? Jien għandi l-Facebook, jista' jibgħat li fuq Facebook, Martin Cilia, Messenger u nilqgħu bil-qalb. Tajjeb ħafna, bagħtu friend request. Minnha tiegħi dak kollox, nixtieq nħu naqra forsi l-opinjoni tiegħek dwar l-esperjenza tiegħek hawnhekk.
dwar l-esperienza tijak anka titħaddit mal-patruni, mal-pijat għal-team. Lajin li għunet nħoss kontent ħafna l-istudentni, ċfiri għal-bidu domt naħsiba jek nġi xie u le, għaxet tisma, imma vera ħat pjaċi l-istudentni li kena spazju twil, iġtaqajt miħak. Dik l-isma xie tfisser, id-dem loaded. Eħe, imma l-għamma l-esperienza għan sabiħa ħafna. Maħrablix li jesieħ. L-ewwel domt ħafna biss naħsibha għax imma u lax ma tajtilniex imlejta blimma. Ħanajdlek jiena kull darba li kont f'programmi bħal xerebank, eċetera, u ġieli kont mistieden, xkultant kien ikolli dil-limma hija il-problema li ma jkollokx ħin biex tiżviluppa dak li tixtieq tgħid. U allura ħafna drabi jkun f'ambjent li kulħadd qiegħed jgħid tiegħu ma ħadd m'għandu il-livell li jisma' u li inti anke jekk ma fimtnix dak li qed, I can explain it again. Hawnhekk ħassejt, issa forsi għax kellna ħafna ħin, imma li kien hawn ambjent ġifi dik li jelbet fil-miżien li inti kont free saqsini li trid. Jiena tajtni l-libertà kollha biex inwieġeb u anke jekk irrid nerġa' nwieġeb. Li dik ħolqod diskussjoni ta' vera, konverzazzjoni ta' vera li anke min qed jismana. Hemm ħin biex wieħed jista' verament jiżen dak li qegħdin ngħidu, jaqbel u jaqbel x'mana mhix ir-rol tagħna, imma jien ħossi tajtni ħafna libertà. Jien dal-podcast kont rajt, podcast oħrajn, ġifieri inħossu x'taq niltaqa' miegħek qatt ma tajt miegħek ukoll sa sert nafek, sewwa. Ġifieri nħossni u anke fil-break li tajtna kelli ħin biżejjed biex nitkellem. Mażażaħ li hawnhekk u vera kienet laqa' sabiħa. U ħafna ġifieri nistanajlek huwa li aħna qisna fil-break sa'na żewġ gruppi. It-taħdita fuq il-bejt komplet dwar din it-taħdita ta' hawnhekk u anke kellna ħafna mistoqsijiet tal-patruni li din id-darba ġew mill-udjenza preżenti hawnhekk, ġifieri. Għamilt biċċa xogħol tajba ħafna. Grazzi, verament ġejtlek grazzi li studentni biex inkun hawnhekk. Verament grazzi tal-li ġejt. Min kejja li memx bil fuq ċertu ħwejjeġ, min hoss li tajtni ħafna anka fil-prattiċità tal-kristjanizmu, x'jista' jsir. Din li kont qed infittex bħal matlek fil-bidu mal-konverġenzi bej bniedem agnostiku li huwa jien u bniedem kredenti li huwa inti u fejn hi tan-nos, fejn hu l-common ground li fuq nistgħu nsejsu ġejjin ja ħjar għalina tfal tagħna. Ġifieri tajtni dik l-opportunità inti straħatta. U perswas li il-messenger ħajkollok bżonn segretarja. Grazzi. Nirringrazzja lill-sponsors tagħna li jagħmlu din it-taħdida possibbli, dawn huma il-Maple, ħobża ta' kuljum għatina llum. Derek, grazzi l-Free Hour, Stretta Beer, kif ukoll il-Kutriko, grazzi il-Garmin, e-Cabs. Kif kol State of CBT Shoulder Compliance nifakrukom il-blog ta' Charles Kassar li hija Flus Nefasti inħalam il-t-shirts Nefast and Furious. Grazzi wkoll lill-aġenda tal-ktieb, nittama li taqraħ dak il-ktieb u li tkellimna adwaru. patreon.com/John ma li għajt tkun hawnhekk fis-sala magħna għal daqsxejn ta' festin li vera issa ħajbda l-festin. Seguna fuq il-Facebook, TikTok, eċetera, eċetera, nfakkarkom li din it-taħdida ġiet imxandra wkoll fuq il-Lavin Mallija għaw Lavin Malta. Lili tajjeb.